Fisem il-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta nilqakom għal din il-laqgħa tagħna ma' Frank Zammit illi qed iżurna minn Sydney l-Awstralja u li f'dawn il-ġranet ħejja l-aħħar pubblikazzjoni tiegħu li se nitkellmu fuqha wkoll u li se jippreżenta biex ngħidu hekk għall-ewwel darba naħseb f'din l-attività li għandna flimkien hawnhekk l-Università tal-Qroq. Il-laqgħa tagħna ma' Frank se tieħu il-forma ta' intervista u intervista bbażata fuq ix-xogħlijiet tiegħu u anke l-esperjenza tiegħu. Nixtieq nibda billi nintroduċi lil Frank għal dawk fostna li qed jaraw dan il-filmat illi ma jafux ix-xogħol li għamel fuq medda ta' ħafna snin Frank Zammit. Frank twilet il-Belt Victoria Għawdex fis-27 ta' Jannar 1944 u trabba l-Marsa. Ta' 20 sena emigra lejn l-Awstralja fejn iżżewweġ u kellu 3 tfal. Fl-1981 reġa' lura Malta bil-familja biex tal-opportunità li l-uliedu jgawdu wkoll il-kumplament tal-familja u li jifhmu aħjar il-kultura Maltija. Sakemm fl-1984 3 snin wara rritorna Sydney bil-familja. Studja fis-Seminarju Arċiveskovili tal-Furjana, il-Liċeo tal-Ħamrun u Southampton, l-Ingilterra. Fl-Awstralja għamel korsijiet terzjarji tal-accountancy, il-liġi kummerċjali, l-informatika, x-xandir u l-ġurnaliżmu f'diversi kolleġġi Awstraljani u fl-Special Broadcasting Services, l-SBS ta' Sydney. L-Awstralja kien wieħed mill-pionieri tat-tagħlim tal-Malti. Ħadem bħala computer programmer u systems analyst, accountant, investment manager u traduttur u interpretu part-time mal-gvern u mal-privat f'bosta oqsma. Għal ħafna snin kien parti mit-tim ta' xandara tar-radio SBS ta' Sydney li semmejna diġà. Fl-isfera letterarja jekk taħsbu li dak huwa kurrikulum mimli sew, stennew issa l-kurrikulum letterarju, Frank, le? Mela fl-isfera letterarja, Zammit kienu għadu attiv fl-laqdiet letterarji f'Malta u l-Awstralja. Il-poeżiji tiegħu deru fatt ta' kotba, għasen semmihom, bejn żewġ gżiriet tal-1995, il-ballata tal-Maltin ta' New Caledonia ta' 88, il-quddiesa Bilana Malti ta' 90, it-triq imqazza tal-1990, ktib fuq Valentin Barbara, 70 sena, tal-1990 li kitbu ma' awturi oħrajn. The Self and Beyond It li hija traduzzjoni ta' il-jenur minnu ta' Dunkar, xogħol li ħareġ fl-1997. U minn fom l-imġarrab li tarawh ukoll fuq il-mejda hawnhekk qudiemi li huwa ġabra ta' poeżiji fuq stil ħajku tal-2010, Mixjieti fi triqatek li qiegħed qudiemi hawnhekk ukoll 2013 u se nirreferi għalih. Zammit huwa wkoll koawtur fatt ta' antoloġiji li ħarġu fl-Awstralja u Malta fosthom trifolju tal-wien li wkoll qiegħed qudiemi ftit moħbi imma qiegħed fuq il-mejda, xogħol li ħareġ ma' żewġ awturi oħrajn fosthom Patrick Sambut li qiegħed magħna llum. Huwa jemmel li l-element ewlieni tal-identità Maltija huwa l-ilsien Malti. Frank Zammit għadu jaħdem f'diversi oqsma kulturali u soċjali fost il-Maltin fi New South Wales. Kumment kritiku qasir ta' Oliver Frigieri li kien der fit-rifolju tal-Win tal-2014. Bħala poeta skont Oliver Frigieri, Frank Zammit huwa qabel xejn emigrant, xi ħadd li jħoss il-kwistjoni tal-eruq bħala realtà dejjem infjeri. Argument dejjem miftuħ, inkomplet. Il-poeżija tat-tifkira hi element importanti fil-kitba kollha ta' Frank Zammit. Mill-memorja tiegħu maħżen ta' żewġ artijiet imbeda u differenti ħafna li huwa trawwem bħala poeta fl-ispazju psikoloġiku ta' bejniethom. Huwa jażel aspetti karatteristiċi li juru fuq kollox salim appunt il-poeżija tiegħu tistrih fuq l-immoddi.
Kondizzjoni permanenti f'kuntrast imma anki fi qbil mal-preżent. L-effett ewlieni tal-poeżiji tat-tifkira qed jgħid Oliver Friġġieri huwa li dawn jitbidlu f'oġġetti statiċi dejjema maqbudin għal dejjem fl-eluq ta' żmien li jgħaddi u jeqret. Mela issa nisimgħu mhux fuq Frank ma nisimgħu lil Frank. Frank, xtaqt nibda b'mistoqsija biografika. Inti mill-Marsa u naf li għandek qalbek marbuta ħafna mal-Marsa, imma twilit tiraba ta' Għawdex fl-1944. Tista' tispjegana għaliex twilit ta' Għawdex? Naf li titkellem fil-qosor fuq hekk fil-kemtejn lil ħbieb fil-bidu ta' ktieb tiegħek mixjieti fi traqatek l-ewwel ċentenarju tal-parroċċa tat-Trinità Qaddisa tal-Marsa tal-2013. Tiftakar xi ħaġa minn dak li tajt il-familja tiegħek fuq iż-żmien li qattet Għawdex? Li ġara twilit fl-1944 Għawdex sewwa. Issa il-familja tiegħi kienet mill-Marsa toqgħod naħa ta' fuq tal-Marsa min jaf il-Marsa Iżward Street. U missieri kien infermier l-Ingired dak iż-żmien, da żmien St. Vincent de Paul. U minħabba li l-isptar ta' St. Vincent de Paul qiegħed replane il-port, ma setgħux iżommu l-għalixjuh lanqas lill-istaff hemmhekk. Allura jien kont wieħed mir-refuġjati fil-fatt, għaliex mill-familja l-ewwel mar missieri Għawdex mal-pazjenti li kien hemm l-Ingired dak iż-żmien marru San Kalċedon, ir-Rabat, wara li s-settiljaw il-gvern għen biex il-kumplament tal-familja tista' tmur hemmhekk. Għal-grazzja tal-lambat waqqafna l-gwerra. Issa, hija George li għadu kif miet milux il-Kanada u jiena huma l-uniċi żewġ ulied, subien, anzi, illi twilidna Għawdex. L-oħrajn ta' qabilna u ta' warajna li konna 11 b'kollox twildu il-Marsa. Xin irritornajna l-Marsa, jew xin irritornaw il-Marsa, xin kont għadni l-ewwel darba l-Marsa, marru f'dar oħra Racecourse Street li qiegħda tmiss mal-tiġrija l-Marsa ġifieri. Mela dik il-biċċa li jiena twilit Għawdex. Però għandi rabta qawwija ma' Għawdex, mbagħad minn naħa ommi għandha wkoll familja minn Nadur u l-Qala u bqajt marbut ħafna pereżempju kull arċiprit li kien hemm minn Nadur, dejjem imur inżurhom u jilqgħuni kif qed tilqgħuni intom. Kien sibu interessanti kull darba li niġi hawn, ħafna nies huma ġentili biżżejjed li jilqgħuni u naqsmu l-memorji flimkien, memorji qodma flimkien. Fuq irridu nitkellmu iktar quddiem din ir-rabta tal-passat u l-ħtieġa li aħna narfu l-passat hawnhekk hawn numru ta' studenti tagħna tad-Dipartiment tal-Malti ta' livelli differenti, fi gradi differenti ta' studju, speċi l-importanza illi aħna nkunu nafu l-istorja ma mhux biex ngħixu fil-passat, imma biex ngħixu fil-preżent u anki naħarsu lil-futur, ma fuq hekk niġu dal-waqt. Jiġifieri l-impressjoni li kelli jien allura illi intkom mortu Għawdex, il-familja marret Għawdex fi żmien il-gwerra minħabba li il-Marsa ma tantx kien post espost ħafna ħanajdu hekk. Mhix l-unika raġuni, kien hemm ukoll ir-raġuni tax-xogħol tal-papa. Intendi, li kien jeħtieġ li jmur mal-pazjenti, jridu ma jridx jekk jibqa' impjegat mal-gvern. U mar bil-qalb kollha għax kien iħobb ix-xogħol li kien jagħmel dam l-Ingired fil-fatt il-bieraħ mort nara l xi ħadd ieħor l-Ingired, irrealizzajt li missieri ħadem hemmhekk għal 40 sena. Dak iż-żmien kien żmien ieħor, ma kienx żmien li toqgħod sentejn tlieta ma' post ma' kumpanija mbagħad tmur tfittex waħda aħjar. L-ewwel nett ma kienx hemm għażla wisq. U t-tieni kien hemm ħaġa li fejn qed ngħix Malta ma nafx qed jiġri ma dik li nsejħula bl-Ingliż loyalty ma' banek, ma' kumpaniji
assolutament spiċċat. U llum flok li tipprova taħbiek qed tfittex x'imkien ieħor bil-maqlub tgħidilhom isma' inti trid tinnegozja miegħi jew le. Għaliex jien jekk mhux sa taqdini inti sammur band oħra. Ġifieri dak huwa fattur ieħor fil-ġemp ta' diskussjoni. Din forsi niġu lura li meta nitkellmu dwar l-impenn soċjali tiegħek anke permezz tal-kitba. Ma dak punt illi nistgħu narġgħu naqbduh iktar tard. Ġifieri xorta ħassejt għadek tħoss anki llum din ir-rabta ma' għawdex imma mhux tant ta' xtwil it-tem naħseb iktar minħabba l-konnessjonijiet ta' ommok. Ma mbagħad kien hemm oħrajn anki l-ewlet għaw il-sinjuri għawnek Ġoni Ċettina li delli kienu l-Australja, kienu parti importantissima mill-grupp li kont bdejt fl-1988, laqda kulturali Maltija New South Wales, Ryan, illi kienu wieħed mit-tfal żgħar illi kien jilbes il-kostumi, jitkellem bil-Malti, ġifieri kien hemm dik ir-rabta u għada għaliex parti minna sewwa għarafna l-wirt kulturali tagħna u ridna l-ewwel nett ingawduh aħna stess, u t-tieni nett nesponuh għall-apprezzament ta' kulturi oħra. L-Awstralja hemm madwar 213 lingwa differenti, mhux kollha jiċċelebraw il-kultura tagħhom imma ftit ġmielhom illi jagħmlu dan. U għana konna nduru anke konna mmorru Canberra u l lemmu nippreżentaw milli nistgħu darba jekk forsi nisvija daqsxejn konna qegħdin post Parramatta li taħbat l-ikbar belt wara Sydney, New South Wales, u Josephine Summit Cordina kif kienet sikwit tagħmel kena appuntament li tiġi tarana, ma ġiet wara li bdejna u kienet il-bot fi triq pereżempju bħal strada reali tal-Belt jew issa triq ir-Repubblika, pereżempju hi kienet qiegħda dieħla u aħna kunna n-naħa l-oħra. U kien hemm daqsxejn ta' park, insomma mhux park propju, kien fil-fatt kien hollow, kien ħofra. U di sematna x'kien hemm mill-loudspeakers u da mill-bot. U xi waslet ġiet bidmu f'għajnejha bdiet tibki x'in bdiet tisma' dan il-kant Malti u daw kellna żeffina u tfal f'sin il-kostumi. Ġifieri dak li konna nippruvaw nagħmlu sa ċertu punt irnexxielna għalkemm Malta żgħira dejjem għamilna mill-aħjar biex inkabruha u nuru l-kultura tagħha. U mal-modja ta' żmien ukoll l-Awstralja li qed tissemmi dal-punt naħseb kibret ħafna din il-kuxjenza tal-ġnus differenti li jiffurmaw illum il-poplu Awstraljan. Allura meta jinkont Melbourne 10 snin ilu għal żjara ħassejta ħafna din l-attenzjoni ħanajtek tal-istat Awstraljan jew tal-poplu Awstraljan lejn il-ġnus differenti, il-kulturi, il-lingwi. U naħseb dak l-ambjent kien hemm forsi iktar spazju biex. Iva, però żminijiet qed jinbidlu. Qed jinbidlu malajr. Tifhem mhux pereżempju qabel kollox kien jinbidel bil-mod da żmien fil-li hekk u fil-li hekk. Fil-mument l-Awstralja mhix differenti minn Malta. F'dak li hu hemm influss qawwi ħafna. Tant illi fejn konna noqogħdu aħna, pereżempju Pendle Hill fejn noqgħod jien issa da, Wentworthville, Greystanes illi qabel kien parti minn Pendle Hill, Tungabi. Dak flimkien sa pereżempju 40 sen ilu kienu jissejħu Little Malta. Tifhem? Little Malta. Issa daw il-postijiet kollha li semmejt mingħajr eċċezzjoni ma tarax li fiċ uċuħ mill-Asja, Indjani, Pakistani, il-ħwienet wieħed wara l-ieħor mingħajr ebda eċċezzjoni. Tmur ġo bank Indjani u Pakistani,
tmur fej tmur Indjani u tajt il-Maltin fejn huma, l-Awstraljani fejn huma, u l-Taljani fejn huma. Ma tarawhomx. Ġifieri inħnoqna. Mhux veqedna din affarijiet kwestjoni ta' evoluzzjoni. Ġifieri mhux motor ta' ħadd hemm il-politika fin-nofs. Ġifieri ma dik il-biċċa. Ġifieri bil-mod biex tagħmel pjan fit-tul għal dawn l-affarijiet. Qed tifhem? U disgrazzjatament il-komunità Maltija qiegħda dejjem tixjieħ minn hawnhekk lejn l-Awstralja mhux sejjer assolutament ħadd u jkun ħmar minn imur fil-mument. U minn hemm iktar ġejjin milli sejrin. Meta kont hawn 5 snin ilu, kont x'imkien ħar qormi u ntqajt ma' Filippini qegħdin jaħdmu f'xi stamperija minn għalija kienu. U skantajt, għax biex jiġu mill-Awstralja għal-Filippini, mill-Filippini rridu jaqbżu l-Awstralja. Ġifieri minn hemmhekk qabżu lill-Awstralja u ġew jaħdmu Malta. Ġifieri kważi aqqas tista' tifhem il-loġika kultant. Aqqas tista' tifhem qabel konna dak kien hemm ċertu pattern pereżempju u tajt qed jiġri hekk u sa jiġri hekk, dażmin xejn. Ġifieri F'dan il-ktieb illi referejna għalih qabel li huwa il-ktieb ta' xogħlijiet ta' poeżiji li fihom titkellem dwar il-Marsa u dwar nies differenti li kont taf il-Marsa, ġrajiet li seħħaw il-Marsa. X'tiftakar mit-tfulija tiegħek il-Marsa u qed nitkellmu fuq il-perjodu ta' bejn it-tmiem ta' t-tieni gwerra dinjija meta ġejtu lura intom minn Rabat Għawdex u essenzjalment l-indipendenza meta inti tlaqt minn Malta. U f'dak il-perjodu x'tiftakar mill-Marsa ta' tfulitek ngħidu u ta' żożitek u kemm taħseb li dik il-Marsa kienet differenti minn irħula jew bliet oħrajn f'Malta? Ok, mela, il-Marsa sa minn dejjem, anki l-isem tagħha stess huwa l-isem Arbi, li ifisser daħla fil-baħar, port, jekk trid. Ġifieri minn dejjem kienet port. Kbira mhux ħażin, parti minnha hija residenzjali u kif tafu mbagħad hemm il-parti l-oħra bil-sports hemm l-industrija ma dik aktar riċenti. Hemm l-sports u hemm il-ftuħ u hemm dan kollu, tifhem? Ġifieri u kienet darba waħda mill-poeżiji li qiegħda f'dal il-ktieb li sa joħroġ. Nsejt eżattament it-titlu kif qiegħed imma bejn wieħed u ieħor il-Marsa hija msalba jew hija vittma tas-servizzi ta' Malta kollha. Għaliex kull bżonn li kien sa mill-qedem, ġifieri dejjem ħareġ mill-Marsa. Kien hemm il-port innifsu, kien hemm iktar reċenti kien hemm il-magna tad-dawl. U dik mhix għal sagrifiċċji anke meta konna hemmhekk ġifieri meta konna t-tieni darba hemmhekk dawk is-sentejn u nofs ta' 80 ma nafx kif kienu joqogħdu hemm in-nies. Meta r-riħ pereżempju qabdu l-magna l-ewwel nett mal-lejl kienet tagħmel storbju qisu hemm bulldozer ħdej widnejk mal-lejl meta jqabdu il-muturi bil-lejl, it-turbines. U matul il-jum, u anke mal-lejl ukoll, jekk dak id-dukħan ħireġ jaħsel jiġi lejk fuq il-bjut, niftakar l-ommi wara tkun għadek kif poġġiet in-naxra tal-ożor u l-bjankerija fuq il-dak, jiġri tajjat il-ħuti il-bniet biex imorru jaqalaw kollox u jdaħħluhom ġewwa f'5 minuti jsuru suwed. Ġifieri il-barrin li kienu jgħaddu minn qudiemna kienu jġibuhom fil-port, barrin jiġu l-ewwel nett it-tfal li kollhom jidħlu barra għax daqqa jaħrab xi wieħed ikisser. Dan x'kien hemm mbagħad ġifieri daw kienu joħduhom l-ewwel joħduhom
lej Santa Venera dawna fil-mqajr fej kienu iħaxnuhom, jitmawhom iħaxnuhom. Mbagħad jerġa' jekk jogħġbok iġibuhom lura l-biċċerija, għax il-biċċerija wkoll il-Marsa qiegħda. Ġifieri, u mbagħad ġew iktar snin riċenti, il-Marsa kienet magħquda dak iż-żmien. Mbagħad il-progress qasama bit-3 Diċembru 13. U ġejna issa waslet il-proċessjoni tal-Marsa, issa il-proċessjoni tal-Marsa biex toħroġ il-traffiku ma jwaqfuhx. Iħalluh jinġabar wara xulxin. Il-pulizija jħaffef il-refija jiġru bil-vara, dak ġifieri sagrifiċċju ieħor li għamilna għal-benefiċċju tal-kumplament ta' Malta, tat-trasport, eccetera. Ġifieri dik il-Marsa li niftakar jien, qed tifhem fil-bidu konna jien personalment kont membru tal-Azzjoni Kattolika sa minn kelli 7 snin, kbirt fl-Azzjoni Kattolika, ġifieri kont ittrenjat għal-leadership u nirringrazzja l-Alla għaliex hemmhekk kien hemm veru konna organizzati sa minn midu konna tfal, b'dak li konna nsejħulu ċenaklu, konna nkunu miġburin flimkien biex ta' parsi nagħmlu deċiżjonijiet ta' ċerti attivitajiet. Minn hemmhekk bdejt pereżempju nitħajjar illi norganizza u qed tifhemu dan kollu. Jiġifieri il-kumplament il-Marsa la tista' ssejħilha raħal. La dak iż-żmien laqqas issa u lanqas hija belt imma għaliex mill-attivitajiet li jsiru fiha mhix raħal żgur. Sewwa Mbagħad il-Marsa mhix differenti mill-postijiet l-oħrajn, kemm fil-produzzjonijiet qodma u anke f'dil ġdida li hemm pereżempju waħda minnhom hemm il-ballata ta' Via Marsa. Illi rajt l-ewwel kont sinċir huwa jiġri f'Via Marsa, imma mhux xejn differenti milli jiġri f'ħafna triqat prinċipali ta' irħula oħra. Jkun hemm minn kollox, kemm il-bejjija, kemm l-għannejja, il-ħwienet differenti li dak iż-żmien ma kienx hemm supermarkets jew dak kien hemm karakina tbeħħ il-butiru l-żgnan u gerrit il-luqquwa tbeħħ il-araboċ għat-tiġiġ, ġifieri kien hemm taħlita assolutament ta' kollox. Niftehmu, ma kienx differenti mill-oħrajn imma qiegħda speċi dokumentata. Mbagħad kien hemm l-għannejja, kien hemm dawk li jmorru l-irġiel li jilagħbu l-karti u jixorbu l-inbit, kien hemm tal-bigilla fix-xitwa u karawett u tal-ġelat fis-sajf, il-fatt li meta konnu fil-ħodu qabel l-iskola kien ikollna solt fil-ġimgħa x'aktarx u kien hemm ġanni tal-ġelat u kont tista' tollilu s-solt. Jekk taqta' tieħu ġelat b'xejn, jekk ma taqtax joħodlok is-solt u mbagħad tmur id-dejjin. Ġifieri u fl-istess inqogħdu attenti li ma jiġix il-pulizija għax kien jitfalna l-ħabs. Ġifieri kienet ħajja il-venti u dak li marradni ġo l-Awstralja jien sa mill-bidu, issa hawnhekk qed isir bħal l-Awstralja disgrazzjatament. Imma Malta konna familji kbar, djar aħna konna x-xurtijat li d-dar tagħna kienet kbira biżżejjed għal 11 li konna u l-ġenituri. Ma kien hemm min ma kellux fejn. Allura tfal dejjem barra jilagħbu kull kwalità bit-tajra bil-ballun b'ħaġa oħra. L-Awstralja hija ħasra dawn jgħidulek għax kienu magħna, Sinjuri Lidell u Ryan, parks daqs id-dinja u bil-bandi u daw qatt ma tara l-ħaġġa fihom, qatt ma tara l-ħaġġa fihom. Ġifieri u jekk tara xi ħadd kultant ma jkunux Awstraljani jew da x'aktarx xi ħadd ta' ġiġej qed jifraħ għax hemm il-park bil-bandi, eċċetera u da. Imma ħajja kulħadd ta' ġewwa jaraw it-television ma nafx jagħmlu jilagħbu u da, mbagħad ġilkom ġew l-elettronika moderna
bil-mobile u bil-wifi u li jem poeziji dwar dak ukoll, ġifieri. U badem bil-komplikazzjonijiet, ma dawk forsi jem xi nistoqsi iktar il-qudiem li għafek għal. X'kien l-aġġettiv li użajt ħajja l-venti? Smajt so? Iva, għaliex meta konna tfal, kulħadd jiġri x'aktar xħafin, mhux għax konna fqaru ma kellni żarbu, biex kienet il-moda u tfal ħafin, aħna konna xxurtjati illi kellna l-marsa kienet tissejjaħ tal-Ingliżi, sintendi, u konna dejjem hemm, kien hemm line fit-tarf tat-triq illi ma damux ma ħelsu minna meta wessaw it-triq, dik kienet għalina daqqa ta' ħarta, konna nibnu l-arrejjex, konna sejħulhom kampijiet, konna nilabu l-Awstralja ngħidulhom mothers and father, u Malta konna nidhom tal-mama, u min jisraq daqsxejn petrolju, min jisraq daqsxejn fiżelli, u min jisraq daqsxejn zokkor, u konna nagħmlu l-ħadut, u konna nagħmlu l-miżin bil-lotjien tal-nugget, tal-żarbu. Konna nagħmlu trakkijiet kemm jista' jkun qrib trakkijiet ta' dak iż-żmien l-irkiekel tal-ħajt, għar-roti u dik li qed ngħidlek il-venti, konna nilagħbu biċ-ċirku, nilagħbu dak konna nsejħula Victory, anke qabel l-iskola tal-Marsa, fil-ġenb tagħha kien hemm area biżżejjed biex konna nilagħbu Victory. Illum tgħidil tistaqsi tfal dan l-lob tgħidilhom Victory u Nori u Qattus, ma jafux, disgrazzjalment ma jafux x'inhuma. Dik li qed nrid infisser il-venti, qed tifhem għaliex dejjem on the move, dejjem attivi. Anki il-mod kif qed tirrakkonthom daw l-esperjenzi diġà tittrasmettilna naħseb din il-ħeġġa, din il-ħajja speċi. Le żgur konna biex nieklu iġri bil-wifqa, bil-qeda x'daka sajjaħillek. Niklu bil-wifqa niġru, ħalli konna qegħdin nilagħbu logħba u għajtulna fin-nofs tagħha u jiġri l-barra. U kellna l-bejt ukoll, għax il-bejt, speċjalment fis-sajf u fil-għaxijiet, l-Awstralja m'għandniex bjut, l-Awstralja ma nafx għalfejn, m'hemm ebda raġuni għalfejn jagħmlu s-saqaf bit-tajls minn iżżel. M'hemm ebda raġuni u għattilhom tkellimt ma' periti u tawni raġuni. M'hemm ebda raġuni għaliex għamluhom hekk għax fl-Ingilterra dak iż-żmien hekk kienu. Imintkom il-Marsa kellkom il-bejt? Żgur li kellna l-bejt, mela fuq id-dar kollha u minħabba li d-dar kien kbir, għall-bejt sintendi kien kbir ukoll. U mbagħad jien tellajt għax diku minn dan ma jissemma xejn f'dawk il-kodba, imma jien naħseb dawn jistgħu jgħidulek illi kemm domt l-Awstralja bnejt u ħattejt nofs dar. Ngħidilkom deġ importanti. Meta mort l-ewwel darba l-Awstralja tlajt waħdi jien. Mbagħad ġiet l-arusa żewġ ma tlajt waħdi u ġie ħadni jilqani l-airport u mbagħad għax blajru kont mort għax kont ix-xurtjat mhux għax ħaqni. U ġie ħadni da għax konna fit-triq, l-ewwel impressjoni li kelli x'inħriġna minn Redfern minn għalija li qegħdin ġa xi art tal-minjieri u hemm nies foqra msieken jiena qegħdin jiddubbaw b'dar għax il-pastażati ta' djar li hemm x'in toħroġ mis-city proper mid-dan, x'in tħares ġol btieħi ta' wara u l-ħmieġ u l-imbarazz li jitfgħu ġo fihom ma stajtx nifhem, ma stajtx nifhem. Imma insomma, wasalna Schofield dak iż-żmien issa saret waħda mill-iktar intom ma tafux imma mill-iktar kif jgħidu bliet moderni Schofield issa ġien nintilef għalla ver kont noqgħod hemmhekk 3 snin, nintilef ma nafx fejn sammu. U ġie ħadni jilqani u għalli santik aħbar ħażin għatlu x'ġara. Għax huma kienu għamlu li dak konna nsejħu l-garanti, il-garanzija li se jkollu fejn noqgħod għax inkella ma jtellawx il-gvern. Għalli nofs id-dar nħarqet ilna, għalli ma tibżax, għalli xorta nsibulek fejn toqgħod.
Għatlu l-marelli, bqaj dispieqaw dan, bqajt inkwetat sa' kem wasalna. U wasalna, u tħalna, u da, u għet inħares. Bat speċi mux nitħaq, mad bissint. Għatlu għadaqet, għatlu flok mmur nfittax il-xol, għatlu noqot kem ikun hemm bżonn, 4 ġemat, 6 ġemat, u nsewi kollox. Għalix li ma semmejċ, meta kont Malta, meta kbirtu qabel ma ġejt l-Awstralja, bnejna min jaf il-Marsa, bnejna ċentru parrokjali. Bejnietna tfal l-iktar tal-Azzjoni Kattolika. Jien kont l-ewwel wieħed li tajt daqqa ta' baqqun u bdejt nimpala biex ħaffirna il-pedimenti u kissirna daqxej blat li kien hemm bl-ispnar u bil-mazza u tallimt ħafna sakemm domtem. U dak l-istess żmien meta mbagħad id-dar tagħna tal-Marsa, meta bdejt nistudja konna 11, ma tistax tistudja b'11 jgħajtu madu. Bnejt kamra waħdi, kont kelli 15-16 sena, bnejt kamra bil-ġebel u bis-saqaf, kollox fuq il-bejt tagħna stess. U mbagħad meta mort hemm u qed nara daw kollox tal-injam, frame tal-injam, u mbagħad miksi bil-fibro minn barra u bil-ġibs minn ġewwa. Xogħol ta' tfal ngħidlu jien. U hekk għamil. U da, dik waħda, meta tħallna fl-ewwel dar tiegħi, id-dar il-biċċa ta' quddiem kienet sabiħa u dan insomma da. Imma l-biċċa ta' wara kien għamilha xi ħmar bħali. U bdieha mill-art, dan kienet pereżempju fuq pedimentoli daqsxejn iktar minn dil-mejda. Ma mbagħad meta għamel l-extension ta' wara, bdija minn ġol-art u waħħalda jimma li wasal, ġimma wara li wasalna u naddafna kollox, lajt nofs is-saqaf, dan, u rġajt bdejt mill-bidu għamil tal-ixxa pediment mal-oħra u dan rranġajt l-elettriku u da, ġviri kontadni kif wasalt hemmhekk. U bda xogħol barra li żammejt ruħi attiv, frankajna forse mux eluf dak iż-żmien għax issa saru eluf, ma mijiet kbar ta' dollari, jew liri, għax fil-bidu kienu liri, u mbagħad bidlu għamal dollari. Ġifieri, u tallimt ħafna minn Malta qabel kont ippreparat tajjeb għal meta wasalt hemm. Semmejna Southampton, għaliex fil-biografija tiegħek hemm li mort skola anki Southampton. Kelma żgħira fuq hekk? Hemmhekk mort xin spiċċajt il-sekondarja, mort għamil il-matriculation. Kelli tsiju għawċi minn Nadur, u kellu restaurant, u da kien stedinni, u kien dejjem irċaħat minn ħuti, speċjalment il-bniet. Għax kellu ħafna xogħol, il-lavranti ma kienx jafda fuqhom jew jorbot fuqhom kultant, u rrid il-xaħat minn daw, kien dejjem jgħid lili, ma kontx beħsibni qatt ma kont imħajjar għall-Ingilterra. Ma fl-aħħar. Ju kien jgħix l-Ingilterra. Kellu restaurant l-Ingilterra, Southampton. U qatt mela flok inkompli l-matrikola Malta, immur nagħmel hemmhekk. Forsi daqsxejn differenti u dan, daqsxejn tal-esperjenza. Kienet esperjenza tajba, mhux kollha pożittiva, ma kienet esperjenza tajba. U dak li ġara għamilt sentejn hemmhekk, l-estejt il-matrikola, mbagħad rġajt lura Malta, minn Malta ftit xhur wara. Qatt ma kont nieqes mill-kuraġġ, ġifieri hu mis-sens ta' avventura. Ħanajlek meta kemm taqbad u tgħid. Meta tkun nieqes. ieħor. Meta tkun nieqes meta ma tkunx infisset, dik id-differenza minnu nfisset jaqta' qalbu. U għaddu sal-lum, nintaqa' ma' nies sal-lum, għax infisdin jaqtaw qalbhom minn dak. Jekk ma tkunx infisset, tajt għandi bżonn oġġett, tara kif se tagħmel biex dan. L-ewwel tibda bil-ħila tiegħek, u mbagħad fejn ma tilħaqx titlob l-għajnuna, xi trid tagħmel. Tkellimt ħafna fuq l-esperjenza tal-immigranti u għalija wieħed mill-iktar xogħlijiet interessanti u naħseb sa ċertu mhux biss importanti storikament imma anki memorabbli huwa x-xogħol tiegħek dwar il-Maltin li kienu li għamlu 6 xhur effettivament fuq il-vapur gauge jew għamlu 6 xhur sakemm
fl-aħħar mill-aħħar wara li telqu minn Malta waslu l-Awstralja, minn għalihom se jinżlu l-art, minn għalihom se jsibu x-xogħol. Ħafna minnhom diġà fil-fatt kellhom ix-xogħol tagħhom maħsub Garantit, ippreparat minn qabel. Imma l-raġunijiet politiċi u sindakali ma niżlux l-art. Nitkellmu fuq l-1916, kienu 214 ir-ruħ, ħafna minnhom il-biċċa l-kbira fil-fatt kienu għawċin. U meta waslu l-Awstralja qed nitkellmu 1916, ġifieri fi żmien l-ewwel gwerra dinjija. Fit-tarf tal-gwerra. Kien iż-żmien meta l-Awstraljani kienu qegħdin l-Ewropa, kien hemm ħafna soldati Awstraljani qegħdin l-Ewropa jiġġieldu biex ngħidlek il-gwerra tagħna fl-Ewropa u jaraw daw il-Maltin ġejjin, kien diġà ġie vapur ieħor ma nqala ebda kjas ftit ġimgħat qabel, ma meta wasal dal-vapur tal-Maltin, il-Unions Awstraljani ħaduha bi kbira ħafna. Qalu mela tajjeb, mela il-ħaddiema tagħna telqu minn fuq il-post tax-xogħol tagħhom qed jaħdmu qed jiġġieldu l-gwerra tagħkom fl-Ewropa. U intom l-Ewropej ġejnaw biex tieħdulna xogħolna, biex tieħdu xogħol dawk l-Awstraljani li qed jiġġieldu l-gwerra tagħkom. Biftit flus speċi. Kienet serja iktar minn hekk. Għaliex l-ewwel waħda, l-ewwel punt hu li dak iż-żmien u saħħaf żmien twil wara, anki pereżempju sal-50s, okay? Aħna kellna passaport Ingliż, għax konna sudditi kienu jgħidulna Ingliżi, jew Brittaniċi aħjar, okay? U l-liġi ta' dak iż-żmien kienet li passaport Ingliż tista' tivvjaġġa liberalment u taħdem hekk jogħġbok u tiġi edukat f'kull post tal-Commonwealth ta' dak iż-żmien li Malta sintendi kienet wieħed minnhom. Sewwa. Ġifieri daw kellhom kull dritt, anki kieku ma kellhom xogħol maħsub għalihom, kellhom kull dritt li jmorru fejn jridu. L-Awstralja kienu wkoll bħal Malta kif għadha sal-lum l-Awstralja, jekk jogħġbok, parti mill-Commonwealth. Ġifieri kellhom kull dritt, ma kinux maħrubin, kellhom kull dritt. U għamlu kollox bil-galbu. Kellhom il-permessi kollha meħtieġa, rawhom it-tobba Awstraljani kif raw lilna qabel morna l-Awstralja, kien kollox ġifieri kif kellu jkun. U l-ewwel vapur kif smajna laħaq għadda, isu ma ġara xejn. U mbagħad l-importanti hu li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, William jew Billy Hughes, rid jagħmel il-lieva. Nistgħu hekk hemmhekk jgħidula conscription. Rid jagħmel il-lieva. Issa kieku pereżempju kien hemm gwerra bejn l-Awstralja u New Zealand jew l-Awstralja u l-Ġappun, ċert li l-Awstraljani kienu jbaxxu rashom u jgħidu mela le niddefendu l-pajjiżna. Imma l-Awstralja ma kellha assolutament xejn x'taqsam fl-ewwel gwerra dinjija. Qed tifhem? Ġifieri kienet il-politika tal-gvern li kien puppet fidejn pupazz fidejn il-gvern Ingliż, fil-fatt nagħmel naqra ta' bracket, wasal biex fis-70s ir-reġina permezz tal-gvernatur ġenerali fl-Awstralja keċċiet il-Prim Ministru Awstraljan. Ġifieri dik kienet u għadhom sal-lum. Aħna li maħniex Awstraljani mwildin hemm nattakkaw u dan irridu l-Awstralja ssir Repubblika, imma hemm nukleju qawwi li għadhom jirrifjutaw li jċedu. Marbutin ma' da. Sewwa, mela allura kellhom kuljett li jmorru da. Xin biex dan ġifieri dak l-argument li semmejt inqala minħabba dal-dar, ġifieri qed jgħidu lill-Prim Ministru għallu sewwa mela lilna se tibgħatna niġġieldu barra minn pajjiżna fi gwerra li ma nixtaqsmu magħha mhix tagħna. U daw sa jiġu, issisimgħu di kienet fil-gazzetti għax għamilt riċerka għalija hawnhekk dawn ġranet, mhux ġranet ġimgħa sħaħ.
bdew jgħidulhom li l-Maltin ġejjin bil-miljuni minn Malta. U dak iż-żmien ma kienx hemm television u satelliti u da li tisma' minn hawn minn hemm, la bil-miljuni, bil-miljuni, tifhem? Ġifieri dik kienet il-biċċa. Mbagħad kien hemm episodji żgħar interessanti illi mbagħad l-ewwel ma ċċettawhomx Fremantle jaħbet on the west, ġifieri minn Malta vapur hemmhekk da. L-ewwel qabel Fremantle kellhom tempesta kbira u bdew jirringrazzjaw l-Alla li waslu ripl-art u flok li waslu l-art reġgħu qalulhom le, hawnhekk ma nistgħux naċċettawkom. U mbagħad daru d-dawra u marru jippruvaw Melbourne l-istess ma dan insomma. Sorry, ġo Sydney kienu hemmhekk matul is-sajf, l-ewwel ħallewhom jidħlu ġo Sydney, però ġifieri kienu in transit ma ħallew il-ħadd imiss l-art, però kien hemm mat minnhom 13 anzi, bil-lejl, matul il-lejl billi kienu diġà l-port qabżu għal-baħar u dan insomma, minn tal-Alem u minn tal-Alaw, ma disgrazzjatament qabdu ħlief-erba' ma dan, l-oħrajn qabduhom kollha u erba' żgiċċaw u marru jsibu xogħol, eċċetera. U billi l-vapur kien Franċiż u kien vapur insomma tal-isem, kien vapur tat-tabija mhux tat-tabija biss tal-annimali anzi. Il-Prim Ministru ordnalu li jibqa' sejjer New Caledonia, New Caledonia kienet kolonja Franċiża. U kien kaptan Franċiż għallu New Caledonia. U l-Maltin ma kellhomx jaqsmu ma' New Caledonia u marru fl-aħħar dewmuhom hemmhekk 6 xhur. Kien hemm min qabad u anke baqa' hemm ftit, kien hemm il-ftit li baqgħu hemmhekk ħadu ħsiebhom mhux ħażin għax hemmhekk kien diġà mimli bl-emigranti u fehmuhom u għenuhom u minn tom fejn joqgħdu u kien hemm il-biċċa kbira tefgħuhom ġo barracks tas-soldati. Iva ikellu dan kienu kemm jiddubbaw imma kienu għaddejjin insomma. U mbagħad fl-aħħar hawnhekk hawn din l-istess li mhix imsemmija fil-ballata għaliex kienet daqsxejn taħraq. Għaliex dak iż-żmien Lord Strickland, Gerard Strickland kien gvernatur ta' New South Wales. Sewwa, u kien iħossa l-Maltin u kien irid jgħinhom, ma setax, għax hu kien qed jirrappreżenta r-reġin hemmhekk kif konna qegħdin ngħidu, kien gvernatur ta' New South Wales. Allura x'kien jagħmel? Kien jikteb it-tri biex jidhru fil-gazzetti. Kien imur fuq xi bank fejn qed jitkellmu l-Maltin hawn l-irġiel bejniethom u kien itihomlhom, kien jgħidu laħa morru u impustawhom u tgħidux minn tajulkom u kien ikunu u kienu jidhru fil-gazzetti. Dak ġifieri kien wieħed. Mbagħad l-importanti semmejna l-Malta. Malta dak iż-żmien kienet tissejjaħ the Nurse of the Mediterranean. Il għaliex dawk is-soldati li kienu ikorru l-ewwel kien hemm immiet u ndifhem Malta kif tafu intom hemm ċimiteri bħal ta' Braxia u tal-Birgu ġifieri. Pembroke ukoll. U Pembroke. Sewwa ġifieri fejn konna. Malta kienet laqat kienet laqathom midrubin. Fil-fatt kien hemm ħafna skejjel dak iż-żmien, kien hemm ħafna skejjel li konvertew u għamluhom sptarijiet għas-soldati tal-Awstralja u New Zealand, għalhekk għandna l-kelma Anzac li issa mill-monument l-Argotti tal-Anzac. U hemm poeżija wkoll fuq l-Anzac Maltin, għax kien hemm anke Maltin fil-gwerra tal-Anzac, mhux wisq imma kien hemm. Hija, u mbagħad kulħadd jikteb fil-gazzetti u meta għamilt ir-riċerka punt ieħor importanti li diġà għadna il-komunikazzjoni kienet kważi ineżistenti. U dak iż-żmien Malta kien hawn The Chronicle li kienet fil-bidu kienet bil-Malti u bl-Ingliż imma mbagħad spiċċat bl-Ingliż. Allura l-komunikazzjoni li kienet tasal Brittanja kienet minn Malta.
allura min imur il-biblioteka u jrid ikun jaf fuq dawk iż-żminijiet, qed tifhem hemmhekk hemm ħafna informazzjoni kemm ta' Malta innifisha. U anki ta' x'kien qed jiġri Gallipoli u fil-Middle East u kullum kien. Għamilt ħafna riċerka, għamilta l-ewwel netta għal dan ix-xogħol u għal Barry York li kiteb Empire and Race. Empire and Race Maltese in Australia. U anki għamilt, ma ġibx kopja tiegħu, għamilt riċerka, hawnhekk forsi ma tismajtux bih, imma dak iż-żmien fil-gwerra ma kellhomx kif jgħidu bagis u affarijiet bħal dawk biex iġorru l-ikel u biex iġorru soldati kif jgħidu li weġġaw jew dan feruti biex minnaħa l-oħra bil-ħmir kienu da. U kien hemm wieħed kull-jomu Simpson milli ħatmu ċert minn kien imma kien kull-jomu Simpson, dak kulħadd jgħid li jiġi minni u hemm xi 20 verżjoni ta' minn kien ta' Simpson. U jien għamilt riċerka dwaru ta' min jaf xi ħaġa fuqu. Mbagħad kien hemm professur ieħor mill-National University u ħareġ dan il-ktieb Simpson and the Donkey. U hemm kredita għalija li għamilt l-riċerka tal-ktieb. Ġifieri kont ngħin kien hemm ieħor pereżempju min kien dan kien ifittixni kien jgħidulu l dan jista' jgħinek. Kien hemm ieħor pereżempju Eġizzjan kien x'jgħidulu l-Chief Judge ta' Beirut. Chief Judge li jrid jikteb xi ħaġa u l-konnessjonijiet ta' Malta l-istess għamiltlu riċerka u ta' kemm ħapjaċir biha. Riċentament għamilt oħra lil xi ħadd kellu djarju tal-gwerra, Second World War tal-gwerra xi ħadd kitbu bil-Malti mfarrak kif seta, kellu xi ħadd jiġi minnu u rrid ikun jaf iktar u tani 3 ġimgħat xogħol nagħmlu traduzzjoni bl-Ingliż tal-da. Ġifier bej riċerka u da. Dak ix-xogħol tiegħi li il-konnessjoni tiegħi kemm għalija personali u anki nipprova ngħin il-ħadd ieħor biex ikun jaf iktar dwar Malta u s-sem ta' Malta f'ħafna affarijiet mhux biss fil-gwerra, fil-kummerċ, eċċetera. La, qed nitkellmu fuq il-ħidma tiegħek bris anki riċerka ta' ħadd ieħor. Tajb ngħidu illi dan ftit ġranet ilu jienu Dr. Michael Spangler intervistajna lil Mark. Il-Jeffrey Hall, il-Professur Jeffrey Hall, u tana intervista inkredibbli bil-Malti tal-kottonera kif kienu jitkellmuh l-Eġittu, inkredibbli verament affaxxinanti u bil-ħila tiegħek u ta' Mark Caruana saret din l-intervista bl-insistenza tagħkom, bl-għajnuna tagħkom u nixtieq ngħid li bħala dipartiment napprezzaw ħafna xogħol il-ħafna xogħol li inti u nies bħal Mark Caruana tagħmlu minn wara l-kwinti mingħajr wisq daqta trombi. Issa qegħdin naħdmu fuq proġett ieħor mal-professur rilna diġà sena qed jagħmel dizzjonarju ieħor mit-Taljan għal Malti. Qed ngħinu l-iktar fl-idjomi Maltin, proverbi, eċetera, eċetera u nqablu kollox flimkien. Din intervista ntellawha online issa fil-ġimgħat li ġejjin. Mela silta minn din il-ballata li fil-fatt kontu għannejtuha bid-daq tal-kitarri u kollox. Nhar 12 tax-xahar Settembru 1916 ftit jiem biss wara l-Vitorja 200 kienu 14 bejn Maltin u Awċin inġabru f'port il-kbir biex jemigraw l-Awstralja fej hemm xtaqu b'ħidma waqal ġid jaraw. Min ilumhom jekk tamietom kienu kbar għaliex ħassew passaport għal Gran Brittanja hemm żgur jiġu stmati sew. Ma dawk ħbiebhom l-Awstraljani qasmu t-tama wisq batew waqt taqbit ġewwa Gallipoli flimkien tħabtu, flimkien bkew. Din il-ballata dan l-għana tal-fatt, nistgħu ngħidu li huwa li għanja tal-fatt fil-fatt.
tinqeda b'dan il-vers ta' 8 u tirrakkonta u tagħti daw id-dettalji, ġifieri min jikteb il-vers ta' 8 jaf li mhux faċli iddaħħal kelmiet twal u dettalji ta' numri u ta' ismijiet. Tiddawwar biex ġib kollox postu u importanti ħafna li ħafna kittieba tal-għana tradizzjonali u da importanti li żomm l-aċċenti f'postom. Għax kultant taqbad tajt xi ħaġa tajt kemm iddoq tajjeb dak imbagħad tħares li għat-tieni darba tajt le dak l-aċċent mhux postu, rid insib xi ħaġa oħra jew ndawwar il-kelma jew npoġġiha mod ieħor. Frank, għaliex kien importanti għalik li tiktibha fil-forma ta' għana tal-fatt, fil-forma ta' ballata kif issejħilha inti ballata tradizzjonali Maltija? Għaliex in-nies illi ħanajduha kif inhi, semmejna l-politika, hemm min jikkmanda u hemm min irid jagħmel ix-xogħol. Issa li tikteb oġġett bħal dak fi stil klassiku ma jagħmilx sens għalija, tifhem? Jekk inti qiegħed tfaħħar u tirrispetta x-xogħol li jagħmlu nies ordinarji, titkellem bil-lingwa tagħhom, bil-għana tagħhom. U l-għana tal-Maltin, ġifieri tfittex għanja, tfittex ballata, tifhem? Li kieku qed nitkellem fuq xi kittieb jew dak mod ieħor, pereżempju sonetti dejjem tadattom skont is-suġġett, tifhem? Imma meta tkun oġġett li qed tipprova turi s-sagrifiċċju u l-ħidma tal-popolin biex niftehmu hekk, tażel dan li jifhmu huma li huwa kif jgħidu, huwa komuni għal-kotra, għal ħafna. Inti rrid li din il-ballata tkun biċċa xogħol ħannuża l-kelma tiegħek fejjeda. Kelma sabiħa din fejjeda. F'liema sens fejjeda? Għal min? Kemm tara xebħ bejn din il-ġrajja drammatika ta' grupp ta' Maltin li kienu qegħdin ifittxu ħajja aħjar? Jew kienu qegħdin jaħarbu mill-faqar u l-aks. U l-ġrajjiet li tant immigranti tal-lum qegħdin ifittxu ħajja aħjar insomma. Hemm ħafna punti għal din mistoqsija. Imma l-fejjieda speċjalment. Fejjieda l-ewwel net l-istorja. Rridu nifhmu li dejjem ngħidu ġifieri mhux proverbju tagħna, history repeats itself, tifhem? Meta inti tħares lejn ġrajja, speċjalment ġrajja ta' dbatija bħal dik, titgħallem u aħna ngħidu titgħallem mill-passat, tifhem? Ġifieri dak l-ewwel punt li hija fejjieda. It-tieni qiegħda kif jgħidu tirrispetta, tapprezza is-sagrifiċċju u l-ħidma ta' ħaddieħor. Hemmhekk qiegħda il-da. U fl-istess ħin qed tagħmel il-kuraġġ il-tfal tal-ġejjieni u anke min għadu żgħir issa, illi ma jaqtax qalbu minn dak li hemm bżonn jagħmel għandu la jrid isir, ikun is-sagrifiċċju x'ikun. Għax daw setgħu qataw qalbhom u ma kien hemm protesti kif dan ġifieri minnhom stess l-hawn u l-hemm ma qatawx qalbhom. Semmejna li kien hemm qabes il-baħar. Bil-lejl f'post ma jafux, ħas kienu jafu jekk ħadd ma qallhom li hemmhekk ikun hemm il-klip il-baħar, ix-sharks, għadu kemm wieħed il-ġimgħa stess Adelaide, sparixxa kien ma' ħbiebu fil-baħar jom fil-qiegħed hemm fil-lila u ma sabux. Ġifieri bil-lejl terġa', ġifieri anki kieku fiċċew għajnuna ma sabuwix, minn fjadu. Niftakar meta konna nitalmu l-Latin, hekk tibda x'ismu tal-enerġija, arma virum quecano. Ġifieri qed tifhem għanija lil min ħaqqu, għanija lil min tħabat. U dak kollu, mhux biex tgħaddi żmien, għax m'għandekx tagħmel, għandek pjan f'moħħok, għandek ġifieri tħares lej xi ħaġa li tixtieq tagħmel, tixtieq tapprezza. U jien għax nikteb il-poeżija qatt ma tliem poeta, nikteb il-poeżija l-espressjoni nagħmilha f'poeżija dak kollu.
Jina sepp aħna bħala poplu għandna problema bl-istorja. Jiġifieri meta tqis li u hawnhekk hawn numru ta' għalliema jistgħu jikkonfermaw meta tqis li l-istudenti tagħna ma nagħlmuhomx l-istorja tal-immigrazzjoni Maltija li hija storja tant kbira fil-ħajja tal-familji tagħna kollha mis-seklu ċertament mis-seklu 19 law, jiġifieri qed nitkellmu fuq 200 sena storja. ċara li għandna problema bl-istorja u forsi għandna problema b'dawk illi telqu minn Malta u għalina speċi sakemm ma jkunx hemm rabtiet familjari nżommu kuntatt magħhom. Iswa għalina mhux importanti għax naħseb illi jekk aħna pereżempju ma nkunux nafu l-istorja tal-immigrazzjoni tagħna lejn l-Afrika ta' fuq, lejn il-Vant Qarib, umbat lej dik imsejħa dinja ġdida, speċi diffiċli biex nifbu kemm kif qed tajt inti u tinsisti fuqha fil-ktieb, kemm batew ta' qabilna biex illum aħna qegħdin fejn qegħdin. U nixtieq ngħid ħaġa oħra li naħseb li hija interessanti ħafna għal min qed jismana. Dan il-ktejjeb, jew dan il-ktieb ta' ftit iktar minn 70 faċċata bil-ballata tal-Maltin ta' New Caledonia, fiħu wkoll testimonjanzi l-istorja ta' nies illi kienu fuq dak il-vapur, fuq il-Gange, u li irnexxew ħafna f'ħajjithom, stejjer illi għamel ħafna riċerka fuqhom, għamiltu ħafna riċerka fuqhom inti u Mark Caruana. U Barry York. Ġifieri ħloqtu dan il-ktejjeb biex ikun jista' jintuża anke fl-iskejjel l-Awstralja. Fil-fatt hemm spjegazzjoni tal-istorja bl-Ingliż, eċċetera. Kemm importanti li t-tfal ikun jafuhom dawn l-istejjel? L-tfal aħna nkunu nafuhom. Importantissimu, għaliex kif qegħdin ngħidu, jekk ma tafx minn minejn inti ġej, ma tistax tkun taf fejn inti sejjer. Hekk naħsibha l-biċċajjin, ġifieri li bnejn hemmhekk bnejn fuq fil-fatt anki f'poeżija meta l-qu l-100 sena rġajt ktibt sonett. U dak ġifieri id-gawdija li qed gawdi l-komunità Maltija tal-lum fl-Awstralja hija bbażata fuq is-sagrifiċċju li jagħmlu dawk in-nies. U kif għadt inti hemm nies li veru rnexxew. Pereżempju ta' Apap, Ċelest Bajjada bil-tiġiċu dalli jesporta dan mal-Awstralja kollha kemm tiġiġ u kemm bajt u kemm ħaġa oħra, hemm mbagħad ta' Apap li għandhom il-red chicken li issa dawk spiċċaw xtraw kumpanija kbira oħra Awstraljana. Ġifieri dawk kienu nies tinsewx illi rrifjutawhom għax kienu bla skola jgħidulu bla ħila. Tifhem? U hekk tispiċċa l-ballata li taw lezzjoni lil dawk li keċċewhom. Niftehmu? Hija poeżija li fiha tirrifletti fuq l-esperjenza komplessa li sikwit diffiċli issib kliem biex tfissirha l-esperjenza tal-emigrazzjoni f'din il-poeżija. Tirrakkonta l-istorja ta' daw il-Maltin, imma tirrakkonta anki naħseb jiena sa ċertu punt. Almenu jienu naqrek ħassejt li qed tirrakkonta anki l-istorja tiegħek bħala emigrant. Avolja inti ma kontx fuq dak il-vapur, id-batija ta' tluq il-firda, l-biża' minn dak li jista' jiġri u l-inkwiet fuq dak u fuq dawk li se tħalli warajk. Il-kuraġġ tal-għaġeb, id-determinazzjoni, it-tama f'ġejjin aħjar, tieħ il-qalb u fl-istess ħin is-sens ta' avventura, il-ħolm u d-diżappunti, l-integrazzjoni f'komunità l-kollu ġdida, naħseb daw b'xi mod kollha tipprova tirrakkontom mhux b'din il-poeżija biss, imma anki f'poeżiji oħrajn. Sewwa, issa f'dan il-ktieb li sa joħroġ issa li supposta l-ħar tal-ġimgħa jkun lest, nisperaw. Dispjaċini li kieku intikom kopja kull wieħed, imma jekk il-professur irid iżommilkom kopja nerġa' niġi u meta jkun konvenjenti għali ħejja uħuduha minn hawnhekk. Ktibt żewġ ballati oħra fuq żewġ vjaġġi moderni, mhux moderni, pereżempju ħafna wara dawn, waħda ta' La Rosa Kulm li kien vapur ieħor minn Maltin li ġie minn Malta, kollhom ħafna problemi. Huwa aktar fi ħafna aktar dettalji
għax jispjega l-ħruġ tagħhom minn Malta, li minħallew warajhom, x'qegħdin da, u l-esperjenzi fuq il-vapur, kultant daħħalt xi ċajtiet biex nis ma jqodux il-qarrejja ma jqodux jibku l-ħin kollu. Ġifieri l-problemi li kellhom il-kaptan u l-kappillan, għax dik tilfet iż-żarbuna tat-tifel u l-oħra tilfet serqu l-ċurkett. Ġifieri hemm ħafna dettalji biex kif jgħidu tmewwed daqsxejn il-monotonija u s-serjetà tal dak. Huma esperjenzi li da veru li għall-grazzja tal-Alla issa m'għadhomx jeżistu l-vapuri ta' dik il-kwalità għax hemm vapuri imma dan il-cruisers issa. Imma ġifieri jekk ma jkunux miktubin x'imkien dawn jintesew ishom qatt ma jeżistew u meta tfal tgħidilhom vapur jew dak jaraw il-cruise liner quddiem għajnejhom mhux x'għaddew minnhom dawn in-nies qed niftehmu u dik l-istorja u aħna nistaġbu ta' 7,000 sena ilu li poġġew u bil-mnajdra u ħarsaflini u l-ġgantija. U għad jiġi żmien li daw jgħadu impossibbli li daw in-nies mdawmu xahar fuq il-baħar jew xahar u ġimgħa fuq il-baħar fil-maltemp. Tifhem meta da żmien taqbad l-ajruplan għalkemm jiena domt 24 siegħa biex niġi mill-Awstralja. Imma daw l-affarijiet kif għattilkom evoluzzjoni ta' kollox u tat-teknoloġija u dan kollu ġifieri dinna parti minnhom. Waħda mill-poeżiji l-iktar kommoventi għalija f'dan il-ktieb li inti ħriġt ma' Patrick Sammutu ma' Mario Attard hija poeżija li jisimha La tiġix lura. Ħanaqra u jekk tixtieq kelma fuqha. Qabel taqra din seħebna Carmenu Mallija, il-professur tal-Esperanto, għaliba fil-Esperanto wkoll u ppubblika mad-dinja kollha. La tiġix lura. Poeżija jisimha La tiġix lura hija poeżija tal-1996. La tiġix lura jekk ma tkunx liebsa il-libsa l-ħamra ta' demm it-traġedja u ċurkett il-mibrux li m'għadux jiġik. La tiġix lura jekk ġbinek ma jkunx imxarrab bil-għaraq tal-ħajja jibsa u jekk ħaddejk ma jkunux imdelkin bid-dmuħ imħallat mat-tajn tal-ħamla li ġarritek magħha. La tiġix lura jekk it-triq lejja sabiħa is-siba watja u għarqbek ma jkunux maħruqin bir-ramel jikwi tad-deżert li feridna u iżolana. La tiġix lura jekk taħseb li sessibni nistenni iktar tflaxija bl-innara fidi fuq l-adba immermra tal-bieb imsewwes li kont sabbat warajk meta ħallejtni. La tiġix lura jekk issa temmen li ħadd ħliefi mu se jsabrek u jaħjik għax jinftaqart u ma baqa li xejn x'natik. Kemm sabiħa? Jekk l-opinjoni tiegħek. Tixtieq tgħid xi ħaġa fuqha jew inħallu lilha titkellem waħedha? Il-metafora ġifieri waħda wara l-oħra. Il-firda kemm ikera l-firda kultant da żmien disgrazzjatament il-firda qiegħda ssir u ssir permanenti qed niftehmu u da. Dik ħassejt illi jekk pereżempju ikun hemm argument u fuq dak l-argument se jkun hemm il-firda, għalhekk jekk, qed tifhem? Ġifieri jekk xi ħadd infired u qed jippjana biex forsi dan jiġi lura, iridu l-ewwel jiġi solvuti il-problemi li kkawżaw il-firda. Dak hu ħsieb minn qabel, qed tifhem għax mhux biżżejjed tajtu iva sejja ninsew da. Insejna veru jew sa nagħmlu sforz biex nirranġaw kollox jew għal 5 minuti mbagħad nerġgħu l-istess. U din hemm oħrajn għax daw il-poeżiji meta tagħmilhom flimkien qisek għandek romanz hawnhekk ngħidulu, novella.
waħda taqbel mal-oħra. Per eżempju, hemm waħda tkompli ma' din li semmejta it-tfal, it-tfal, it-tfal. Okay? Kulħadd jitkellem fuq it-tfal, ma meta tiġi per eżempju bħal firda bħal din, it-tfal jitpoġġew fil-ġemp u jibqa' jien, mhux it-tfal, it-tfal, it-tfal. Tifhem ħadd ma jimpurtah mill-problemi kbar kważi permanenti li sa jħolqu fit-tfal. Ġifieri hemmhekk kull da, ġifieri hemm argument, ġifieri dan minn qed dan jekk hemm xi ħsieb ta' rikonċiljazzjoni ejja naraw x'hemm ħażin u nirranġaw. Ġifieri waħda wara. Ma nafx, joġobni ħafna r-ritmu fiha l-fatt li tibda kull strofa b'dan il-vers kif taqbattajt bla kompromessi ta' xejle. Naħseb dik forsi l-iktar ħaġa li toqtok la tiġix lura speċi, la tiġix lura. Li tnajt ukoll dik hija waħda naħseb fl-opinjoni tiegħi għalmenu li toqrob lejn il-poeżija moderna. Jien il-poeżija moderna napprezza ħafna, imma disgrazzjatament ħanajtek. Hemm iktar poeżija ħażina fil-poeżija moderna milli hemm fil-poeżija tradizzjonali. Għax meta għandek poeżija moderna illi tagħmel sens biss għalik, ma nafx jekk m'hemmx xi messaġġ illi xi ħadd almenu jista' jifhmu. Ġifieri dik almenu qiegħda fin-nofs illi hemm kif jgħidu l-konkret fiha, l-għadba u l-lanterna u ħaġa oħra, u l-aġġettivi jaqblu man-nomi biex niftehmu hekk, ma dik il-poeżija li jgħidula moderna illi tħawwad ħaġa oħra. Ġifieri dak li xtaqt nagħmel hemmhekk inżomm nagħmel konnessjoni jew katina jew irbit rabta bejn il-modern u t-tradizzjonali. Forsi ħaġa li kommovitni li f'din il-poeżija li tista' tkun l-istorja ta' ħafna nies kif kont qed tispjega inti. Hija li hija poeżija rwina, le jisu l-emozzjonijiet huma rwenin, mhumiex immaskera, mhumiex imlibsin b'xi mod. Le. Xi tip ta' kostum biex jidhru inqas ħorox biex il-rabja u l-frustrazzjoni u l-illa ta' min qed jitkellem b'xi mod titmewwet. Le, speċi jekk inti tiġi lura jgħid jien ftaqart u ma baqali xejn x'nagħtik, mhux speċi ħanamel sforz għax batejt. Le, m'għandi xejn. Natik, għax minna ħatija għamilt l-istajt u mar nexxejt, dik li tfisser. Jek kemm hawn nies li jidentifikaw ruħhom, ħajħossu li qed titkellem fisimhom. U l-fatt li l-persuna l-oħra hija anonima, iktar imbagħad tfisser li kulħadd jista' ipoġġi saqajhom fl-istess żarbuna speċi. Jaraw lilhom infushom f'din is-sitwazzjoni, eżattament. Issa nixtieq indur għall-ġabra l-ġdida tiegħek mill-bir ta' qalbi tal-2023 li għadu kemm ħareġ. Li għadha kemm ġiet stampata hawnhekk f'Malta, Dr. Patrick Sammut li kiteb id-daħla kritika ta' ktieb jgħid li f'dawn il-poeżiji ġodda inti tiddeskrivi. Dr. Sammut ħanikwota minn dak li jikteb Patrick. Inti tiddeskrivi qed jgħid, waw se nikkwota minn dak li qal Dr. Sammut, vjaġġ eżistenzjali, djarju ta' poeta Malti ċittadin missier Nannu li ħalla warajh l-art welidu biex jgħix fuq gżira kontinent imbiet. Tista' tgħidilna ftit dwar għax se naqbad tarf, imma mbagħad żarrat inti speċi minn hemmhekk id-drab li qed jifrex speċi Patrick. Tista' titkellem ftit dwar r-rwol tiegħek ta' Nannu u relazzjoni tiegħek man-neputijiet? Sewwa. U riflessjonijiet eżistenzjali l-ħajja xi tfisser kif meta tħares lejn dawn in-neputijiet x'taħseb inti x'tirrifletti fuq il-ħajja u l-bqija? Qed infittex għax insejt issa li ma wieħed iddedikajt lilhom. Ma nafx. Insomma, hemm l-ismijiet tagħhom kollha u
Dan naħseb, insomma, u li mu. Dan, l-ewwel net, sissa minn dak il-ktib li dan insomma irdoppjaw. U Il-neputijiet. Il-neputijiet. U is-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni kienet u għada illi wieħed mis-subien iżżewweġ mara li diġà kellha tifla. Sewwa, dit-tifla kellha ħuta oħra minn missier ieħor. Qed tifhem? Imma ddeċidew it-tifel u l-mara tiegħu ddeċidew li jrabbuhom għax il-ġenituri tagħhom ma kienux kapaċi jrabbu familja. Okay? Ġifieri kien hemm il-dak. Mbagħad hemm il-fatt li għalija la ibni aċċettom bħala wliedu, jien naċċettom bħala nannuhom. U anke fil-dan hemm ġifieri qegħdin wara xulxin skont l-età, ma m'hemmx differenza bejn wieħed u l-oħra jew l-ieħor u da. Il-bniedem jien bħala interpretu qiegħed hemmhekk l-Awstralja nattendi ma' ħafna xjuħ qegħdin imutu kif jgħidu fi stadji differenti tal-ħajja tagħhom, minn qed ibgħatu bil-kanċer, minn baqalu sena, minn baqalu ġimgħa, minn miet, u nies ħbib tiegħi li qabel ġejtaw kelli funeral wieħed li kont għadni kemm attendajt għalih, l-ieħor ma attendejtx għalih għaliex kelli deadline biex inlesti il-ktieb u nibagħtuh għand il-printer electronically. Ġifieri niffaċċja l-mewt il-ħin kollu. U tirrealizza nies kbar, nies li ħadmu f'ħajjithom kollha sagrifiċċji, sakemm damu ħajjin, għamlu mill-aħjar biex kif jgħidu, ifadlu xi ħaġa ħajħallu għallu liedhom u li tuliedhom. Fl-aħħar jispiċċaw quddiemek wiċċhom il-fuq ma jitkellmux għajnejhom magħluqin. U kull meta tħares lejhom isek tħares lejn mera. Ngħid dak jiena kemm 10 snin oħra, forsi 15, maħniex il-bot wisq, qed tifhem? U dak li ġaluk tirrifletti, dak li ġaluk tikteb, dak li ġaluk tgħix ħajja aħjar, qed tifhem u tiżen bejn x'inhu permissibbli u x'mhux, qed tifhem? Għaliex dak speċjalment meta tkun taf u ma tkun taf x'għamlu u minn xi x'għaddew, li ħafna drabi huma jkunu simili ħafna miegħek, speċjalment il-biċċa ta' familja u mhux familja, hemm dik ir-rabta. U meta tikteb dak affarijiet jiġu waħedhom mhux għax intaref jew għax il-moħħ hekk jaħdem, il-moħħ huwa mimli b'ċertu input biex ngħidu hekk, u l-output minn hemm sa joħroġ milli tesperjenza, milli tara kemm personalment u milli tara mill-esperjenza ta' ħadd ieħor. Fakkartni f'xi ħaġa li jgħid Oliver Frigieri fi ktieb, fl-ewwel ktieb li għandna ta' riflessjoni fuq x'in il-letteratura, jismu l-idea tal-letteratura f'1986. Frigieri jgħid li qed jikkwota lill-filosofu magħruf Arthur Schopenhauer, jgħid skont Schopenhauer qed jgħid Frigieri, kieku ma kienx teżisti l-mewt, la kien ikonna filosofija u laqqas poeżija. U fakkartni ħafna fiha din. Kif qed ngħid eżattament, li dawk l-emozzjonijiet minn hemm jiġu, mbagħad meta iktar ma tikber iktar jikbru fik. Għax Frank, ħafna studenti jgħidulna u naħseb kont nistaqsija jiena wkoll meta kont iżgħar. Speċi għaliex il-poeti dejjem jiktbu u forsi weġib ta' diġanti, ma għaliex il-poeti dejjem jiktbu dwar esperjenzi koroħ, dwar il-mewt, eċetera. Naħseb li kellhom jaraw din l-istqarrija li jsemmi Oliver Frigieri fuq kif il-poeżija teżisti għax teżisti l-mewt. Naħseb iktar jiddispraw għaliex. Imma inti qed tgħid li speċi il-mewt iġibek quddiem wiċċ imwiċċ mal-essenza tal-ħajja, le? Diki, hija parti essenzjali kieku kellek tagħmel pjan, għamel pjan ta' ħajtek.
jekk ma tispiċċax bil-mewt tkun dizonest. Sewa hemm it-twelid, hemm it-trebija. Issa qegħdin f'pożizzjoni li ma rridx nagħmel kif jgħidu ma rridx naqta' qalb iż-żgħażagħ. Imma pereżempju meta konna żgħar meta wasalna l-Awstralja, kull ġimgħa jew kull 15 jew kull xahar mistednin u nistiednu għal mamudijiet. Tifhem? Kbirna ta' 20-30 sena, kellna perjodu ta' tiġijiet nemmulaw u presents u karti muqattajn u da. Issa funerali. Allora, għax ma nkunu sinċiri, għax jgħidulek għax inti pessimist u ktibt, Dr. Sammut jgħidilkom, ktibt fuq għad il-bicċa, tajdu li pessimist, qed ngħidilkom xin il-ħajja tajdu li pessimist, kellimt fuq dak li hu pożittiv ukoll. Imma mbagħad ħanajdu kif inhi. Aħna fuq ix nitkellmu meta nintaqgħu filgħodu, il-ħanut jew il-da. Fuq l-affarijiet korroħ li ġraw, ma tantx ngħidu kemm ħarġet ġurnata sabiħa u dal-għodu daqt il-kannoli jew da. X'aktar xingergru fuq il-maltemp u fuq is-sħana u fuq il-ksieħ u dan. Il-ħajja xin tagħmel kollox fil-miżin. Jien jalla hekk għad f'xi poeżija, jalla il-biċċa l-kbira tan-nies, il-ferħ tagħhom jeleb id-dieqa, id-niket. Imma naħseb jiena kieku ikonna nagħmlu xajdu law kwestjonarju biex jimlew, ma nafx, jalla kulħadd jew ikun indaqs jew inkella jkun il-ferħ aħjar min-niket. Imma jien kieku jkolli nikteb tiegħi naf żgur il-fejsa xaqleb il-miżin. Le, għalek qed ngħid, no. Le, ma sekwit, Fil-fatt waħda mill-esperjenzi li xtaqt insemmi, għax isemmiha wkoll Dr. Sammut fil-daħla tiegħu, hija il-rabta intima tiegħek mal-ambjent naturali, man-natura. Kemm għandek qalbek marbuta mal-ambjent naturali? Ngħidu aħna poeżija tiegħek tal-1995 f'dal-ktieb Trifolju tal-Wien bl-isem ta' Fiħdan in-natura. Tibda hekk, donna f'nofs ħsieb li jkun għadu għaddej. U se nibda l-ewwel vers mara poeżija tibda it-titlu huwa Fiħdan in-natura u tibda hekk. U hemm ukoll il-ħna li ma nismax, il-ħars li ma narax, tfaqqih ta' daħ u krib luġieħ li qatt ma jaslu saw idnejja. Daw biċċa minni wkoll. Għax jiena ma jinxejn arċellola oħra moħbija il-ġisem mistiku ta' li ma tmut qatt. U bat kompli l-poeżija. Għalkemm, per eżempju, jgħatawnek ma' Malta, m'għandix karozza, m'għandekx ċans li sansu Malta. Ma tlifx. Dejjem fil-karozza tal-linja. U dejjem qabel nirkeb jekk ikun hemm post, dejjem infittex in-naħa ta' fejn se nara l-eliqi, mhux ta' fejn se nara il-supermarkets u veru li ftit baqa, imma dejjem hekk infittex ngħid il-fejn qegħdin, mela hemmhekk u nsib il-post flori. Alla volja mbagħad irrid nerġa' ninżel irrid inħaffef biex ninżel il-dana. Skużi? Baqa ftit, hemm poeżiji dwar dak tinkwitax. Ġifieri, le, jiena dan minn dejjem kont inħobb li u tinsewx li trabbejt kif għattilkom fil-bidu. Dejjem marsa tal-Ingliżi u l-lob il-kbir tagħna hemmhekk kien, speċjalment fil-weekends, u barra minn hekk hemm x'ismu di ħaġa li se ngħidilkom u forsi jew minqas jemmina, imma il-fattu illi biex naqalaw konna familja ta' 11, sewwa meta bdejna nikbru, is-subien speċjalment konna noqogħdu qrib daqshekk tal-Marsa, fil-fatt Racecourse Street, it-Tiġrija. Fil-weekend wanki meta kont is-seminarju sassija skola minn dejjem kienu dawk. U immedjatament nhar Terba u mbagħad is-Sibt dritt tal-Marsa tal-Ingliżi
U konna nejnu fil-polo, aħna konna għidulu polo, mux polo, u fil-golf, bada kien ikun hemm bżonn, u konna naqalaw xi ħaġa biex ikonna x'nufqu fil-weekend. U fost l-oħrajn, hemmhekk kien ikun hemm. U niskanta, dejjem niskanta, kif qatt ma bandunaw id-nies, pereżempju, u da, għax kien ikun hemm ġenerali u ammirali li jiġu, u ħadd ma jaf bihom. U fost l-oħrajn kien jiġi il-Prinċep Philip tal-Ingilterra, kien iħobb il-pulu u kien jiġi jilab kontra kien hemm tim Malti, The Maltese Cats. U kien jiġi sempliċement biex jilab logħba, jew mhux meta l-logħba dawk kienu kollhom sensiela ta' logħbi ta' 10 minuti l-waħda, skont il-ħin u skont id-da. U kien jiġi. U aħna konna nippreparawlhom, konna nagħmlu żewġ affarijiet, nippreparawlhom l-istikek, għax l-istikek għal min ma jafx, hemm stikek differenti minn ħares jgħidlek dik stikka tal-pulu. Imma bħal tal-golf xorta waħda, hemm stikek differenti skont kollox. U konna da, u da ġil dan, u niftakar kelli dawk 13-14 sena, kont tajtu darba l-istikka li kien imissu. U kelli ħafna xar dak iż-żmien. U ħabbilli waħda xari għalli thank you handsome. U qabat l-iskikka u kelli dik id-bissima u baqa sejjer. Ġifieri, konna bdejna fuq il-marsa, ġifieri aħna konna drajna hemmhekk, qed tifhem? Dan fil-weekends u konna mbagħad anki mal-Azzjoni Kattolika kellna t-tim tal-futbol fejn konna morna nittrenjaw il-marsa. U mbagħad titgħallem missieri kien dilettant tal-dak tal-raba u kien jaf l-ismijiet kollha tal-ħaxix aħna ngħidulu ħażin, ma kollu il-ħaxix kollu tajjeb, m'hemmx ħaxix ħażin. U kien jaf l-ismijiet tal-fjuri, u kien jaf meta joħorġu l-fjura u meta jwaqqawha. U kien anki storja taqbel mal-oħra, għax pereżempju kien xtaq jikri daqsxejn ta' għalqa, kellu waħda ħadu ilu bil-dana u bil-progress. Fej issa hemm il-Knisja ta' Marja Reġina. U meta mar jistaqsi, għalulu dik diġà meħuda għax għandhom ħsieb li jibnu kappella. Mbagħad jien meta bnew il-kappella kien hemm Patri Felician li ġie delegat mill-Arċisqof Gonzi. Patri Felician Bilokka biex ibirek l-ewwel ġebla. U jien kont fl-Azzjoni Kattolika dejjem niġri ma saqajd il-patrijiet. Għalli għalaw Franz, għax Franz kien jgħidu li għatlu ġara. Għalli tani fl-iskun tal-mbid vojt, biex vojt bil-mambirek, għalli jimxi miħaj, għalli ibirku l-ewwel ġebla ta' mux dik kienet għal-Madonna ta' Dmuħ, għax kien għadu ġej minn pellegrinaġġ, minn sqallija, u tħajjar li semmija waħda wara, ġifieri semmejtilkom li missieri kien dilettant tal-fjuri u da jgħidlek dak ix-xeħtu r-rieħ u dak ħurrieq u dika widnet il-ħaruf u l-oħra demp il-far, hemmhekk ġiet x'ismu, xi ħadd jaħseb li studjajt l-agrikultura jew il-dana. Għax issemmihom ħafna dawn. Insemmihom kif tallimthom mill-missieri u l-ewwel ktieb għalih u għal-ommi dan li għamiltu għaliex u l-ewwel kliem Malti minn għandu minn għand ommi tallimthom. U da ġifieri dik ġifieri l-ambjent minn hemmhekk ir-rabta mal-ambjent bdiet mit-twelid tiegħi. Rabta mal-ambjent naturali tal-Awstralja. Tħoss li għandek? Iva, mal-ambjent naturali rabta kbira. Hemm min jgħid. Sebtin ma nirrakkontawix biżejjed. Hemm min jgħid fuq din hemm min jgħid pereżempju inġili għatta wkoll biċċajt. Pereżempju inti kuntenta u l-Awstralja jdew tħobba jgħidilhom jien nħobb l-Awstralja, ma mhux l-Awstraljani. Jiġifieri l-Awstralja nħobba. L-Awstralja kif jaf minn għex hemmhekk hija post mill-isbaħ. Il-problema tal-Awstralja hi dak li huwa ambjent tal-affarijiet. Veru hemm minn kollox, imma biex tara kollox trid tmur min-naħa l-oħra, pereżempju għandek kif esperjenzajta. Min-naħa l-oħra għandek 4 sigħat u nofs
bl-ajruplan jumbo jet minnaħa l-oħra 4 sigħat u nofs. Per eżempju, Ayers Rock kien jgħidu l-assal dan rġaw semmewa da Uluru. Sabiħa u ma tara mkien bħala imma tittamel tkun fejn tkun madwar l-Awstralja tittravilja mnaqas bl-ajru sa'tejn u nofs lieta. U x'fint tmur hemmhekk li flila ma tarax, ma tajx issa minn hemmhekk ħammur għall-katakombi ta' Santa Akta jew ġifieri tmur u hemm ħafna kollox hemm Genona Caves pereżempju, ma nafx naħseb li hemm bħalhom fid-dinja. Tmur tarhom u dan, qed tifhem imma min-naħa l-oħra trid tmur fil-bot, mhux kollox miġbur flimkien kif qiegħed hawn Malta f'nofsija minn banda l-oħra. Imma hemm ħafna sbuħija l-Awstralja u 7 Mile Beach pereżempju. Għandek 7 mili ramel, waħda wara l-oħra. Qed tifhem mur imxihom min-naħa l-oħra, tinsa l-Malja n-naħa l-oħra. Teċad moralija. Kelma tal-axħar, jien ippreparajt iżjed affarijiet. Imma inna żamejnik ħafna u żgur li hawn min jixtieq jagħmel xi intervent. L-aspetti iktar soċjali tal-poeżija tiegħek, pereżempju f'dal ktieb għandek poeżija jisimha Tal-laba li fiha titkellem dwar l-esperjenza tal-ommijiet fl-Awstralja. Għandek it-talaba li kena f'Malta, ma għandek it-talaba, l-ommijiet tal-laba li qed jitolbu, jew qed jittalbu minħabba u li jedhom li huma maħkumin mill-problema tad-droga. Dik inqrat kemm il-darba għax hemmhekk jagħmlu kull xahar jagħmlu dawn il-laqat għal daw li għandhom problemi bid-drogi. Kont libtilhom bl-Ingliż ukoll għax kienu ċaħat semaħħa bil-Malta għal li missek tagħmilha bl-Ingliż u qed jaqrawha f'daw il-laqat li qed jagħmlu Kemm huwa importanti kemm f'ħajtek daw l-istejjer ta' nies emarġinati jew nies li jbagħtu. Inti tiltaqa' magħhom kontinwament fil-ħidma tiegħek anke hawnhekk li kollu semmi mortem tqajt ma' dak tkellim. Inti bniedem li tgħixha ħafna l-komunità. Di kif titrasmettiha fil-poeżija? Kif tista' din l-esperjenza kif taqbad speċifika ħafna? Kif tista' tjagħmlu għalija ma kontx qed iżomm il-mikrofon viċin taħali. Kif tista' din l-esperjenza speċifika ħafna tal-laqgħa ma' xi ħadd ta' storja ta' persuna waħda titrasmettihom mbagħad f'poeżija li tkun għal ħafna nies li ma kinux miegħek dakinhar, li ma jafux lil daw in-nisa, lil daw l-ommijiet, li ma jafux lil dik il-mara jew lil dak ir-raġel li qed ibati. Kif twassalha permezz ta' poeżija? Għandek il-livell ta' emozzjoni. Il-livell ta' emozzjoni u titħares lejn il-persuna, għax intħares lejn il-persuna mhux il-persuna waħda. Il-biċċa kbira, per eżempju, meta jmut xi ħadd ta' aċċident xi ħadd għadu żgħir. Immedjatament l-ewwel hu immu spiċċa ma mbagħad għandu l-familja tiegħu, mammu, missieru, ħutu, ħbieb, eċetera, eċetera. Konnessjoni, il-poeżija kif ngħid jien, kif għadt fil-bidu dwar il-poeżija moderna, jekk mhux se jkollha messaġġ, mhux messaġġ biex tgħallem għax imma qatt ma pretendejt li tikkomunika li tajt isma' jien qed inħossek. Issa l-mistoqsija jekk trid int qed tħoss bħali jew forsi ma jimpurtakx. Tifhem? Ġifieri dik li qed tħoss walla volja ma m'intix kapaċi tħoss eżattament kif qed iħossu huma, imma minn għalik illi tafx qed iħossu u ħafna nies jgħidu hekk iva jgħidulek naf, ma taf xejn. Ma taf xejn għax kulħadd għandu il-moħħ tiegħu, kulħadd għandu ġismu, kulħadd imma hekk ngħidu biex forsi tikkalma l dak li jkun iva naf. Imma ma tafx, allura diki meta tiktibha ngħid okej dak li qed inħoss jiena u nispera kif spiċċajt il-kelmtej qabel. Nispera li jkun hemm xi ħadd li milli jaqra jifraħ meta fraħt jiena u tuġaw qalbu meta weġat lili. Tifhem? Dak ġifieri ix-xewqa li titrasmetti dak li qed tħoss u li qed taħseb. Aw xi ħadd jixtieq jagħmel kumment jew jistaqsi?
Il-mikrofon qiegħed minħabba recording naturalment, mhux minħabba s-sal. Tal-politika jew in-naħa soċjali tal-istorja tal-Maltin li qabdu 6 xhur fuq il-vapur. Però jista' jkun li ħallejt barra ċertu element razzjali. Ħanidek għaliex, mhux biex noqogħdu nibku ta' fis-sens li dawn naħseb jiena li xi ħaġa kienet veru naturali dil-biċċa qabel ma għawd il-moda l-ġdida tal-korrettezza politika. Ħantik eżempju, mhux sentum ħafna. Xi 15 sena ilu, mhux ħafna, 15 sena, wieħed nafu jiena ma rebaħ xi scholarship biex imur jistudja 3 snin l-Amerika. U dan bniedem baħbuh ħafna minn ħafna ħbieb mill-ewwel u kmieni ħafna fiż-żjara tiegħu li l-sħabu l-Amerikani qallhom li huma dawk il-postijiet fejn jien l-aħjar li nevita minħabba s-suwed. U dawk sieħ biħass li dawn speċi bil-politiku jgħidulu inti ma tantx għandek problema kbira fis-sens li dawn għal-jom is-suwed l-aktar li għamlu huma għal dak li huma veru nordiċi, dak li huma veru Ingliżi, mhux wogs, pereżempju. Issa, mingħajr ma nqogħdu nibku, kien hemm dak l-element razzjali l-Awstralja wkoll mhux fin kwantu ta' dak tal-vapur. Ħanajdlek, ħsibt li s-suġġett kien sa jkun fuq il-letteratura Maltija fl-Awstralja, ma kien hemm daġvi u għamil xi ftit noti fuq dwar dan malajr, 5 minuti. Ma nafx Le. U kont sa nibda bil-għax semmejt politika u semmejt diskriminazzjoni, kont sa nibda bil-politika jew policy hemmhekk jgħidula tal-Gvern Awstraljan sa riċentament hekk jogħġbok li kienet il-politika ta' l-assimilazzjoni, assimilation dak. Meta wasalt jien, ġifieri mhux il-politika tal-Gvern biss, imma mbagħad dik tirrifletti fil-poplu in ġenerali, tara fuq it-television, tisma' fuq ir-radio. Allura meta twilet jien, pereżempju, ħanibda minn ismi stess. Malli wasalt l-ewwel xogħol tiegħi kien il-bank Rivistin. U insomma, sintendi mlejt il-formuli u dak, imma mbagħad sħabi insomma dan li tqajt magħhom, what's your name? Għattilhom Francis, għaxek kolla da. U għabdu jitqu. All right? Għallu li no, not Francis. Għallu your name is Frank. U hekk wasalt Frank jien, għax għallu li jismek Frank. U anke jekk tibqa' tgħidulhom Francis, xorta jgħidulek Frank. Anki fosthom stess, pereżempju, min kien jismu John, niftakar CEO darba, naf bni kollega tiegħi da, u kien jgħidlu Jack. John jismu ma jgħidlu Jack, għax il-dar kollokjal ta' John u Jack. Ġifieri, kien hemm issa dik waħda. Kont tidħol tkun ġob train pereżempju b'gazzetta da Maltija jew Taljana jew Griega fidek, kulħadd tiħares lejk u tisma' xi botta minn wara. Okay? They go, you walk, you whatever, you know. Jgħidlek take it, put it away or whatever. Dan fil-bidu qed ngħidlek, ġifieri fis-65, 65. Issa, kien hemm affarijiet oħrajn, pereżempju l-isfor, u jien kont ktibt fil-gazzetti kien dak iż-żmien kellna l-Maltese Herald, u kont ktibt bl-Ingliż biex jifhmu għall-Ingliżi, nies li mhumiex Maltin. U dak iż-żmien kien hemm John Howard Prim Ministru, u mbagħad la taqla biss mhux sewwa, kultant trid tagħti biż-żewġ ukoll. U hekk għatlu l-kultura tagħkom, għatlu tatqgħu eski mimli bil-birra u jmorru ta' parsi qegħdin jaraw ġurnata sħiħek jogħġbok, ġo x-xemx minn filgħodisa fl-għaxija, ta' parsi qegħdin jaraw il-cricket u l-kollu jixorbu l-birra u jiċċaċċraw. Għatlu l-kultura tagħna hija daqsxejn differenti minn tagħkom, okay? Intom iċċelebraw tagħkom u aħna niċċelebraw tagħna. U daw kien hemm ġifieri mhux waħda ta' ġifieri kien hemm mijiet illi protestaw, ma fl-aħħar irbaħna mbagħad kien hemm da qabel l-SBS, pereżempju qabel ir-Radio Malti u da. Ngħidilkom dan illi l-ewwel trasmissjoni tar-radju li kienu jagħmlu privatament żewġ qassisin. Wieħed ta' San Pawlu li ieħor ta' Dioċesi. Kienu jagħmluha u kull ma kien ituhom kwarta kollox.
kienu jagħmlu 7 minuti bil-Malti, ma kienu jobbligawhom li jagħmlu briefing il-komplement tal-kwarta, jgħidu x'qalu bil-Malti, jagħmluha bl-Ingliż. Ġifieri dik kienet diskriminazzjoni. Mbagħad ġie ċertu qaddis waqt dal-Labor ċertu Al Grasby, illi hu nnifsu kien da, u laħaq Ministru tal-Intern, insomma, u kien ġie anke n-naħa tagħna da, insomma, u jien għaraftu minn dan. U ġie insomma bħala propaganda kienet waslet l-elezzjoni. Għatlu, hello, Mr. Grasby, u l-sieħbu għallu they know us, għallu, what are you, Maltese? Għatlu, iwa. U badna parlata, insomma, da. U dan kien l-qaddis illi qabbes mhux għalina biss, imma speċjal kellu konnessjoni qawwija mal-Maltin. U dan, mbagħad kien hemm mhux Josephine Zammit Kordina, Josephine Zammit li kienet tgħix hemmhekk ukoll u kienet taħdem ma' Don Filip Kallejja dak iż-żmien li kienu jibgħatu tfajliet biex jaħdmu hemmhekk u kienet tipprovdilhom issibilhom l-accommodation u tieħu ssibhom, etc. U hi bdiet tagħmel l-ewwel kienet tiġbor xi flus biex tagħmel programm tar-radju darba fil-ġimgħa. U mbagħad minn hemmhekk bl-eżempju tagħha u naħdmu fuq il-dan tagħha konna ntqajna minna kumitat u tajna kif jgħidu l-pariri tagħna x'għandu dan, manki hemmhekk sibna diskriminazzjoni ma marriċ intaw għalax kieku ngħidilkom li pereżempju fuq l-istazzjon tar-radio kienu neħħewna konna nagħmlu l-ismijiet ta' pereżempju minn miet u ngħidulhom requiem aeterna, okay? Għax qalu dika qegħdin daħlu reliġjoni. Sta dak programm tagħna u aħna suppost konna l-esperti tal-kultura Maltija biex imbagħad fil-programmi tat-television illi kienet taħt id-direzzjoni tal-istess board, idaqqu 8:09 ta' filgħaxija daw jistgħu jgħidulkom il-pornografija mbagħad minn dak iż-żmien saret mid-darba għar da żmien isek mod fit-tixqa. U dan fuq l-istazzjonijiet kollha tal-gvern u mhux tal-gvern. Jiġifieri dik mhix diskriminazzjoni li ma jħallikx tagħmel li trid tagħmel bil-kultura tiegħek u mbagħad lilek ibellawk li jridu huma. Barry York li għandu l-ktib tiegħu Empire and Race the Maltese in Australia li semmejna qabel u li fih jitkellem dwar il-kwistjoni tal-Gange 1881-1949 jirrakkonta dak il-perjodu. Ktib jismu Empire and Race. U jitkellem ħafna fuq ir-razzizmu li kienu jiffaċċjaw il-Maltin. U għandek strofa fil-ballata. Bista sempliċement biex ma ndowwemx, imma barra dan ir-razza tagħna sewda kienet hawn titqies minn xi wħud li ħasbu lewnek u mhux denek jagħmlek nies. Di tema li inti taqbadha. Kienet tema kbira fil-kwistjoni tal-Gange fil-fatt. Iva, le. Dajb li semmejni għamma. Għax kienet ukoll kwistjoni importanti fil-kwistjoni tal-Gange. U mhux aħna biss, għax iċ-Ċiniżi l-istess kienu, yellow, kienu jisibuha. Yellow fever. Kompli, sorry. Li tħassibni kemm kienu litterati daw, kemm sabu diffikultajiet biex dawn qabdu fuq il-vapur. Għax bdejt nimmaġina li daqet kiku għedha nirġu nafsam naħseb għavolja naftit skola, ma mitlufa, naħseb wara daw, naħseb mux kullħat kien jaf l-iskola, kull minn tela. Hemm l-istorja, il-ktib tagħkom jirrakkonta l-istorja ta' wieħed mill-Maltin. Kien vera ħaxixu da, ġifieri, dak kien jaf l-iskola sew. Malta jidher li kien pulizija. Iva. U kien jaf l-Ingliż sew, u rnexxielu bażikament jitmejjel bil-pulizija, daw sabuh, u kien wieħed minn dawk li ħarbu minn fuq il-vapur. Imma bil-ħila lingwistika tiegħu irnexxielu jiżgiċċa mill-liġi. Imma naħseb li dan huwa eżempju li juri kemm kien pjuttost eċċezzjoni. Kien eċċezzjoni. Daħaq bihom biex ta' parsi mhux qed jikkomunika. Le, bil-maqlub li kellu l-sinu tajjeb, kien kellu l-sinu ta' zokkor u rnexxielu jieħu dak li jrid, speċi ma jarrestawx. Imma l-maġġoranza kienu mingħajr skola. Il-maġġoranza kienu mingħajr skola. Però ġifieri rnexxew. Għax
Per eżempju, ora kien hemm min sar multimiljonarju u għadhom jeżistu l-familji tiegħu u dan kollu. Fil-fatt wieħed minnhom kien għenna fl-ispejjeż tal-mal. Kienet ġidna spiża kbira, ma kien l-uniku ktib sa dak iż-żmien illi kellna nerġgħu nagħmlu żewġ edizzjonijiet oħra. Konna dak iż-żmien kienu fuq il-dana u bil-kassett. Ġifieri imma rnexxew, kulħadd irnexxa fil-linja tiegħu. Bdiewa ġifieri li saru sinjuri u xtraw real estate u ħaġa wara. Il-biċċa l-kbira minnhom qatt ma smajna bħadd li pereżempju falla jew da qed tifhem? Jiena inti ġejt illum għawin sewwa Frank Zammit, però palissa qed niftakar pereżempju Joe Saliba. L-istessa u ġabra ta' poeżi jisimha Uluru wkoll pereżempju. Qed niftakar f'Manuel Kassar. Manuel Kassar spiss kien jiġi Malta wkoll sewwa. Rigo Bovington għandu jiġi dis-sena wkoll minn hawn ftit ieħor. Morris Kawke ħajkun hawn dal-waqt. Eżatt, Paul Vella ir-radju pereżempju sewwa. Dawn huma kollha Maltin li bħal Frank baqgħu marbutin ħafna mal-pajjiż tal-oriġini sewwa. Fakkarni naqra Adrian, kienet saret xi laqa ta' importanza kbira u bejn dawn il-Maltin ftit ilu. Kull 5 snin, normalment kull 5 snin issir il-konvenzjoni. Fejn iltqajna l-ewwel darba jiena u inti fil-fatt 2015. Però dika kienet organizzata mill-Università ta' Malta jew Mela, il-konvenzjoni tal-Maltin ta' barra tiġi organizzata mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. U hemm kumitat li fih hemm miġburin rappreżentanti biex ngħidlek mill-komunitajiet Maltin ta' barra mad-dinja kollha. L-aħħar darba li saret però fl-2015 u inti tkellimt hemm diskors tiegħek issibuh online. Jiena l-idea hija li idea tajba tkun veru tet il-flus u dana illi anke forsi d-Dipartiment tal-Malti flimkien mal-Università ta' Malta jistiedem propju l-nies bħal Frank u l-kittieba Maltin fost l-oħrajn sewwa xi darba jew oħra anke biex jitkellmu fih dan id-Dipartiment tal-Malti. Fl-2015 li konna minna fih dan dik il-konvenzjoni konna laqajna numru ta' kittieba. Kien hemm Ludrofinek u kien hemm oħrajn, kien hemm Kash Kembri, il-kittieba li qegħdin barra. Bħalissa Dr. Emmanuel Mifsud mid-Dipartiment tagħna qed joħsib jintervista lil numru ta' kittieba. Ovvjament ħajsiru online daw. Jiġifieri wħud kittieba li qegħdin barra u li għandhom ċerta età. Ovvjament fil-każ ta' Frank diġà għandna l-intervista, ma' Morris kont għamilt intervista jien ukoll. Imma qed nippruvaw li jkun hemm dokumentazzjoni għax l-esperjenzi tagħkom importantissimi għalina. U inti taf daqsi Patrick żgur, u forsi iżjed minni, kemm uħossu illi Malta ma isirx biżejjed il-kontribut. Fih dan il-kors tal-BA u x'qed isir dwar dawn il-kittieba? Mela, fil-kors għandna diġà għandna problema kbira biex illaħqu ma kollox. U hemm ħafna kittieba li ma nistgħux niddiskutuhom, imma mbagħad hemm it-tieqa importantissima tat-teżijiet illi fiha aħna niddiskutu dawn l-awturi. Pereżempju qed niftakar fix-xogħol ta' Colette Sejkel li ħadmet fuq il-kittiba tal-immigrazzjoni Maltija u il-masters tagħha hija fuq il-kittiba Maltin tal-Eġittu, speċifikament. Fuq il-kittiba Maltin tal-Awstralja niġi li proponejt lill-istudenti tagħna. Sa fejna fien qatt ma sarux teżijiet, imma l-emmixin, ġifieri għax impossibbli tagħmel kollox, ġifieri minkejja li aħna letteratura żgħira poplu żgħir, xorta qatt hemm ħafna xi jsir, ħafna xi jsir. Hawnhekk pereżempju sibt ktib wieħed biss li dan li kien frott ieħor u kien hemm oħra dan Melbourne Literature Group li ma nafx fejn hemm il-dan tagħhom kollha. Konna ġifieri numru sabiħ għax ma nafx kemm kien hemm numru sabiħ ta' qawwed qegħdin hawnna. Ġifieri daw nies Dr. Sammut jaf ħafna minnhom, Dr. Giuseppe Abela li semmejtu, Marie Louise Anastasi, Joseph Aquilina, Baldas Armato, Hutu anzi Lori u Vanni Armato, Joseph Attar, Joe Asha li għadu jaħdem fuq il-programm
ta' Ġabra ta' novelli issa u għandu ktib ta' poeziji. Għadu kif ċempilla qabel ġejt fil-fat, għalli ma li tiġirit namlek intervista għall-SBS. Dak mizzebbuġ dak minn għawdex u għol. Ġawaxa. Jidir li huwa wieħed minn dawk li ktibnilu biex nintervistaw. ħaġa zaħira, jikteb tajjeb. Iġveri, biex wieġbek Patrick u għaw profs Mikalef u għaw Miss Justine u koll jistaw jgħidulek, iġveri aħna li nistaw namlu għet niprofaw namluħ. Għaliex il-kontribut ta' kittiba Maltin ta' barra kollha kemm huma huwa importanti. U Għalhekk qed nibnu database bihom daw ġifieri recordings bħal manna recordings ta' Kulina antiki li kienu bir-recorder l-antiku li bnihom għal format diġitali. Daw huma l-ħażna tagħna għal riċerkaturi kemm tal-lum u anki tada. Huma wkoll ħażna importanti għax it-teżijiet fuq dat tip ta' sorsi jiddependu, jiġifieri minn x'imkien trid tibda. U tista' tibda minn teżi u tfittex biex niftehmu fid-lam ċappa, imma kemm aħjar jekk inti jkollok avvenimenti bħal di tal-lejla, inti taħżen b'mod irreġistrat id-diskors interessanti li smajna l-lejla, u mbagħad l-istudenti jkunu jistgħu jibdew jaħdmu fuqhom. Ġifieri database mhijiex biss xi ħaġa li għadha pitada nistgħu niftehmu mal-librerija kif qed nagħmlu u npoġġuha fl-OER, l-Open Access Repository, imma wkoll qed inpoġġuha f'sit illi nfaqna somma kbira ta' flus biex niftħu bix-xogħol tal-kap attwali, Dr. Michael Spanjol, biex niftħu sit ġdid ma' dak uffiċjali tal-Università għaliex l-uffiċjali fl-Università sit ma jiflaħx għal dit tip ta' ħażna ta' reġistrazzjoni waħda wara l-oħra. Qed ngħidu jiġifieri minn Aquilina, Temmi Żammit, Kassar Pulicino, sal-lum sadi tal-lejla. Allura waqafna dan is-sit ukoll bix-xogħol ta' Dr. Michael Spanjol Malti.mt. Malti.mt biex da kollu li qed nirreġistraw ikun maħżun hemmhekk. U jkun aċċessibbli, ġifieri jidħol fih kulħadd. Bla problemi ta' xejn. U fuq il-pjattaformi l-iktar magħrufin m'hemmx għalfejn semmihom kollha. Ekku. Fittex u ssib. Ekku, jiġifieri għandna Għalhekk waħda mill-affarijiet li għamilt kienet tlabt il-Frank il-permess biex din l-intervista tiġi rekordjata biex imbagħad intellawha mill-ewwel online. Aħna hemmhekk għandna aċċess pereżempju li ilu żmien barra Berry York kien intervistani għal xi 4 sigħat fuq il-kultura Maltija u dan kollu. ċertu Dr. Waters, Awstraljan, kien intervistani fuq il-lop u d-drawiet Maltin. U daw kollha qegħdin. U mbagħad meta ġiet il-COVID kont ktibt waħda minn għalija kont battilek għal punt u xek tal-COVID da xisima tal-poezija dak u għamilta bl-Ingliż u talbu għili xkun għedin jiġbru letteratura dwar il-COVID, l-esperienzi ta' diversi nies u edha fil-dana u fil-librerija, fl-arkivi tal-librerija ta' New South Wales, Macquarie Street. Ġifiri għanna ċess mux ħazin emmek, u mux għax nitolbu, imma għax kunu għedin ifittxu per eżempju diversi nis ta' diversi kulturi u mod jew ieħor jibgħatu għandi jew għand xi ħadd ieħor u fl-aħħar jirnexxilna. Ma' Malta, disgrazzjatament, hemm ċerti affarijiet li ma tistax tagħmel ieħor, pereżempju, jiena membru tal-Akkademja tal-Malti. Okay? Ikun hemm laqgħa tal-Akkademja. U nirċievi invit għal avveniment li sar 15 ilu. Dika ma tistax tagħmel ieħor jekk ma tkunx online u tista' tiffollowja online, qed tifhem? Imma mbagħad hemm ċerti affarijiet li tistgħu tgħinuna,
jekk per eżempju sa toħroġ antoloġija Malta ta' xkien jekk kienx proza jew poeżija, għaliex ma ssir stedina għal barranin, mhux qed ngħid għall-Awstralja biss, għal kull fejn hemm kittieba Maltin. Darba ilu il-professor Oliver Frigieri kien għadu kif jieħu d-dottorat tiegħu. U kien talabni biex niġborlu materjal biex namlu dan insomma biex l-Università tipproduċi antoloġija ta' kitba ta' madwar id-dinja jekk jogħġbok, l-ewwel bdiet għall-Awstralja. U mbagħad qalli għax ma nistenduwix u kont għamilt sagrifiċċju tad-dinja l-oħra u spejjeż biex niġbor mill-Awstralja mbagħad tani xi ismijiet lawnu lem qalli jekk da. U ġbarna u bagħtnihom u l-ispejjeż u ritratti u kif jgħidu. Ħaġa oħra, u mbagħad ġew hawnhekk u spiċċaw taħt is-sodda ta' xi ħadd. Ġejt xi 3 snin wara, għatlu l-antoloġija tagħna sar minna. ċempel lil xi ħadd u qallu għax hekk bħalna bla risposta. Mbagħad għamel mill-aħjar taċ kemm tħabat miskin Oliver, għamel mill-aħjar issa stess qalli ħanċempel da u mbagħad bagħtulu da u qalli issa nerġa' nċempillek u da u mbagħad ħareġ il-budget il-ġdid daqshekk għal dik l-antoloġija ma kien hemm assolutament xejn. Għalli għamel da bil-miktub, għalli għamel apologija, Oliver Frigieri, għalli għamel bija li trid, għalli jekk trid tippubblika, għax kien id-diżappuntat li jiddefendi ruħu u fl-istess ħin juri li kien importanti li jinkluduna, tifhem, ġifieri daw l-affarijiet jistgħu l-avveniment li jmiss aħsbu fina għax hemm qegħdin u għalkemm qed nixjieħu qed immutu qed ningħalqu fin-nursing home għal issa għadna nieħdu n-nifs. U sakemm nibqgħu għalhekk ngħidu sal-aħħar nifs ta' ħajti, għaliex jiena dejjem u hekk għatajt il-vizzijiet kollha ta' meta kont żgħir, imma ma nistax naqta' l-vizzju tal-kitba tal-poeżija. Bradley, forsi tal-aħħar jekk hawn xi kummenti ieħor wara Bradley naf li inna ħafna. Alright. Ħanaqbes lura fuq xi ħaġa fuq l-Awstralja. It-tfal tal-immigranti, second generation immigrants, third generation, hemm interess għall-eruq ta' dawk li ġew qabilhom u għadu jiġi prattikat għax għaw Malta naħseb ħafna mill-kultura tagħna stess tlifniha u hemmhekk forsi l-fatt li intom mortu żmien ilu u ħadtu l-kultura ta' dak iż-żmien magħkom, forsi u ħloqtu dik id-diaspora, forsi nżammetna iktar minn hawn, ma nafx imma. Ok. L-ewwel net nibda minn hawn. Waħda mill-poeżija jgħidilkom, ok, jisimha evoluzzjoni kulturali, ok? U ngħidilkom ħaġa waħda biss fuqha, ok? Il-Maltin li twildu Malta u marru l-Awstralja jisejħu l-Malta ommhom, ok? Il-Maltin li twildu l-Awstralja għalihom Malta hija nanna, mhux ommhom, ok? Issa aħna xrobna l-ħalib ta' sider omna, ok? Huma xorbu l-ħalib ta' sider l-Awstralja. U nibdew minn hekk, ok? Ġifieri dik waħda. Għandhom interess, jien ġifieri għamilt dan kont nallem il-Malti u kelli fil-bidu speċjalment kelli ħafna darba minnhom kien ġirenu Kallejja, jgħat waqt x'ismu waqt Tungebi kien hemm sala qadima u kelli naħseb xi 50 minn 13-14 sena l fuq. U da ġabu l-ordi mek, b'sorpriża, minn appuntament ta' xejn. U ġabu waqt li qegħdin hemmhekk, kulħadd interessat min jistaqsi min jikteb u minn da, u beda jħokk rasu għal possibbli hawnhekk qegħdin l-Awstralja. Ġifieri, ok, ħanajdlek. Iż-żgħażagħ hemm ħafna l-maġġoranza tagħhom jinteressaw ruħhom fl-istorja ta' Malta,
fil-lingwa, jinteressaw ruħom fil-lingwa u da. Ħafna minnhom jippruvaw jistudjaw il-lingwa wkoll. Imma jagħmel żball min jaħseb illi żgħażagħ barra minn Malta, mhux qed tal-Awstralja biss, kullhom kien. Jagħmel żball li jaħseb illi għad jasal żmien illi dawk sa jkunu tal-istess livell fl-interess tagħhom sa jkunu tal-istess livell kif aħna. Tifhem? Għan jinteressaw ruħhom fl-istorja, fil-dank u li stess. Ngħidilkom dan, li mhux riklam sabiħal Malta, imma jien qabel ġejnaw ġifieri fl-81 li tfal tiegħi wieħed kien għadu żgħir imma l-oħrajn kienu da. Għamiltilhom refresher course tal-Malti. Okay? Ġew waħda minnhom kienet interessata fl-arti u ġiet u marret it-Tarġa Geb. Li nammetti li t-Tarġa Geb dak iż-żmien da żmien ma nafx qed isir. Kienet imħalta, mhux ġifieri kien hemm ħafna Maltin imma kien hemm ħafna barranin ukoll. Ġew ġifieri bħal tifla tiegħi minn mill-Awstralja u mill-Kanada. Ġiet l-ewwel fil-Malti mill-iskola kollha u ġiet l-ewwel fis-overall mbagħad l-aggregate dan ġiet l-ewwel da. Kien hemm problema ta' politika ma rridx nidħol fiha imma weġġat qalba. Okay? Bej wieħed ieħor kienet illi l-ewwel tlieta li jiġu dan jifieri overall li jġibu l-aħħar punti, okay? Ituhom apprenticeship mal-gvern. Okay? It-tifla ta' Frank Zammit li dak iż-żmien kien diġà jgħallem il-De La Salle College għal xi raġuni oħra, u dan kien għajtilna s-Sur Mast, jagħmel apologija xi s-Sur Mast kien għalilna t-tifla tagħkom ċert li sa tkun magħżula. Ġifieri konna ngħidu diskriminazzjoni tal-Awstralja. Anyway, ġifieri okay, lura s-suġġett jinteressaw ruħhom, però il-prioritajiet tagħhom mhumiex il-prioritajiet tagħna, dik li rridu nqisu napprezzaw mhumiex, okay? Iva jitalmu daqsxejn Malti u da jinteressaw ruħhom fl-istorja jekk ikollhom ċans jiġu Malta, jiġu u jmorru jfittxu postijiet storiċi u affarijiet bħal dawk, imma ma jistgħux daw. Approvajna u għadna nippruvaw, hemm anki kumitat eżistenti tal dan, imma ssib pereżempju nukliju żgħir li jirsistu dan u kif dejjem tajt parir l-sħabi xjuħ bħali torbtuhomx u tgħidulhom għax aħna konna nagħmlu allura intom hekk tridu tagħmlu. Ħalluhom ngħidulhom aħna iva aħna hekk għamilna, imma issa intom il-dan it-tmum f'idejkom għamlu li taħsbu intom. Ġili ituna pjaċir u ġili niktuna wkoll, imma affari tagħhom. Pereżempju konna nipproduċu il-ktieb tal-festat ta' Marija Reġina, konna dejjem indaħlu xi ħaġa bil-Malti u dan, kien hemm jiena u t-tabib George Boffa li konna nikkontribwixxu għal dan il-ktieb u da. Mbagħad tlaqna aħna, irtirajna minn dak li x'ismu, issa kemm tissemma Malta u dan hemm prioritajiet oħra għalihom, tifhem? Imma tittihom il-ħabel għax inkella jekk dan jisparixxaw ma tarhomx iktar. Imma meta taqraw il-poeżija evoluzzjoni kulturali tifhmux qiegħed ngħid, għaliex dak li jiġri. Jibdew iva imma ħanajdilkom. Jien dejjem min igerger intihom eżempju ta' x'ġara fl-Amerika. Okay? L-Amerika ta' ftit snin ilu forsi 40 l-istess żmien ta' meta jimmort l-Awstralja, qabel kienu armati u kellhom minn kollox Taljan, okay? Bursa. U mhux it-Taljani biss il-Ġermaniżi li kienu hemm u l-Pollakki, issa ħlif-ismijiet ma baqax, tajban Ġermaniż, imma l-bqija ma baqax ħlif-ismijiet. U ġo l-Awstralja stess issa f'dik is-sitwazzjoni għax pereżempju l-klabb tat-Taljani, il-Marconi Club, qabel jekk m'intix Taljan jew għandek relazzjoni mat-Taljani m'għandek ċans li ssir membru.
qed tifhem? Kollox advertising u dan u shows Taljan. Issa fetħula dak li jista' jidħol kulħadd, programmi Awstraljani u min irid jagħmel il-programm tiegħu, ġifieri kulħadd bil-mod qed iċedi. U jgħaddi żmien il-bambin jaf. Tajjeb ħafna, mela Frank, nirringrazzjawk tal-ħin li tajtna, tal-letteratura li tajtna, tal-istejjer li rakkontajtilna, tal-Malti sabiħ tiegħek, ovvjament. U ta' dak kollu li qisamt magħna u ilek taqsam magħna fuq medda twila ħafna ta' snin biex bir-riċerka li għamilt, bil-kitba li għamilt anki biex tgħin il-riċerkaturi oħrajn u biex tgħin operaturi kulturali oħrajn. Jien meta jirringrazzjaw lin-nies inħoss bil-maqlub, jien irrid nirringrazzja lilkom, lilek speċjalment illi dan, l-Dr. Sammut illi tantx kemm waqgħet li xahar l-aħħar. Għaliex naħseb għandi għad baqali 50 email fuq li xismu anke sa l-aħħar jiem ċempiltu biex jgħinu da. U dejn il-kull wieħed u waħda minnkom jien kif għadt hemmhekk dejjem ċellola jekkilx fil-natura jew jekkilx fil-letteratura. Aħna da, kultant nħares lejn il-mera u kun għamilt xi ħaġa, issa ngħid dak, dik li għamilt, għamilha dak li hemm fil-mera u għamilha ħadd ieħor. X'differenza tagħmel, l-aqwa li saret. Qed jiġifieri kulħadd għandu t-talenti tiegħu, min dan, min jaf jisboħ, min jaf jiskultura, u min jaf ikanta, u min jaf kif taf ċettina li din. Ġifieri nirringrazzaw il-xulxin l-etikettek jitlob, imma ejja naħdmu fl-imkien nejnu wieħed il-ieħor, napprezzaw jekk għandna nikkritikaw bil-karità u bil-intenzjoni tajba mhux biex infarku u najru. U dan nibqgħu naħdmu fl-imkien qegħdin il-bogħod imma qalb waħda.